L-Odwa tajba, illum it-3-29 ta' April nilqakom magħna jiena Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Kattolika, għal din is-sessjoni fejn illum se jkollna reġistrazzjonijiet ġib l-għażliet tagħkom ta' tfal li ħajjitlgħu Year 8 jew Form 1 subien. Imma bħalma nagħmlu dejjem qabel introduċi minn hawn miegħi wkoll u l-kollegi kollha nibdew ftit ta' riflessjoni u talba l-ġurnata. Sem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Ħafna minna nhar is-Sibt li għadda segwew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ħajja li ntemmel f'din id-dinja ta' qdusija tiegħu Papa Franġisku. Nirringrazzjaw nerġgħu minn ġdid tal-ħidma kollha li huwa għamel tal-eżempju ta' dak li kien fl-aħħar mill-aħħar u ta' dak li għandna naspiraw aħna wkoll li nippruvaw dejjem inkunu l-aħjar verżjoni ta' nfusna. Issa kif probabbilment diversi fostna qegħdin isegwu wkoll rajtu li ġiet imħabbra wkoll id-data meta ħajibda l-konklavi nhar is-7 ta' Mejju fil-fatt se jkun qed jibda. U t-talba tagħna allura fil-waqt li tkun ta' ringrazzjament ukoll għad-qdusija tiegħu Papa Franġisku tkun għal dawn il-kardinali, għal dawn in-nies illi ħajkunu qegħdin jirriflettu biex jiddeċiedu fuq min għandu jkun il-persuna li jkompli din il-ħidma fit-tmexxija tal-Knisja Kattolika Rumana. Nitolbu lill-Alla li l-persuna li tintgħażel tkun il-persuna meħtieġa f'dan il-mument kif dejjem nistennew li għandu jkun. Nitolbu għad-den, għall-għaqal, għas-sensittività tar-rilevanza li għandna nkunu dejjem mal-eruq tagħna imma dak li qed jiġri madwarna. Missiena li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobsna ta' kuljum magħtina llum ħafna bietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, ma taħanix fit-tiġrib biex deħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija b'grazzja li għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu għaddisa Marija Malla tlabejna mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja għall-Missier li benu l-Ispiritu Santu kif kien bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Isem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu ammen. Mela kif qed taraw mbaġġen billum hawn Dr. Robert Aquilina ħajkun notar li qiegħed jieħu ħsieb il-proċess miexi b'iktar mod trasparenti u rigorus possibbli, mhux qed tarawha fil-kamra wkoll fil-isjen mingħata tal-uffiċċju tagħha tkun qed niżżed nota tal-għażliet tkun qed tagħmlu intom. Wara l-kameras hemm Dylan ma ġenbu hemm ukoll Justin li ħajkunu qegħdin jgħinu xulxin biex jaraw li mixjin anke taraw il-grafika se nispjegalkom x'ħajkun qed jidher kif is-suppost. Fuq it-telefon l-ewwel persuna ħadkun qegħdin tisimgħu hija Annalise li qiegħda l-uffiċċju ftit passi bogħod minn hawnhekk illi ħadkun qiegħda titkellem magħkom l-ewwel qabel tgħaddikom it-telefonata miegħi. Ħanispjega l-ewwel il-proċess kif ħajkun qed jaħdem. U mbagħad ħan naċċenna wkoll fuq proċess żgħir li għandna bżonn nagħmlu mħabba biċċa xogħol li nqalet earlier on kont taċċennajta li ma nerġa' nispjega. Mela llum ħajkollna l-għażliet tal-lesson ta' Form 1 li ħajjiġri huwa kif qiegħda kulħadd importanti li jkollu l-mobile tiegħu available in-numru li intkom tajtuna li jkun disponibbli ikun available. Iċċempilkom Annalise u ħatistaqsikom biex taraw l-għażla x'ħad tkun. Dejjem skont ir-ranking order li tlajtu fl-aħħar polza dik tal-għażla tar-rank li tkun waslet biex intom tażlu l-iskwa tat-tfal tagħkom. Hekk kif intkom tkunu għażiltu tieħu nota hi u tgħaddikom bil-linja għandna hekk tinstemaw live ħajsmawkom anke l-ġenituri l-oħra li qegħdin isegwu it-trasmissjoni u jien ħarġa nistaqsikom min-naħa tiegħi biex tikkonfermaw l-għażla tagħkom għat-tifel tagħkom u nniżlu l-isem fuq in-nota bħal jkun qed jagħmel ukoll in-notar kif illesti sheet ngħaddi x-sheet lin-notar, in-notar jivverifika li nkunu ktibna l-istess affarijiet, jiċċertifika u jgħaddiha lill-kollega tiegħi biex tkun tista' tdaħħal fid-database ukoll. Biex tgħinkom fuq l-screens ħatibdew taraw grafika. Ħajibda jkun hemm fuq naħa l-ismijiet ta' tfal bir-ranking order, fuq in-naħa l-oħra ħajkun hemm l-iskejjel bin-numri ta' postijiet disponibbli u hekk kif intom tagħmlu l-għażla għat-tifel tagħkom ma' ġenbu tiġi l-emblema tal-iskola. Min-naħa l-oħra in-numri disponibbli fl-iskola jonqsu dejjem b'wieħed skont l-għażla illi għandna. Tajjeb li ngħidu li llum matul din il-trasmissjoni, is-sessjoni li għandha l-għodu ħajkun hemm żewġ pari ta' tewmin għalhekk ħajkun hemm żewġ numri illi mhux se jkunu qegħdin induru fuqhom li huma 64 u 102 għaliex għax ħajkunu qegħdin jintgħażlu ma' taħuthom illi jkunu qegħdin aktar kmieni. Dak huwa l-annotament illi kelli xi qed ngħidilkom hemm diversi wkoll hemm oħrajn illi kif jafu għandhom teġa skola oħra fej teġa huma biex ngħidu hekk ibbukjati tfal tagħhom imma żammew
il-possibilità li llum ukoll jerġgħu jaraw ikollhom xi ċans jagħtu skola oħra, għalhekk dawn in-nies ikunu jistgħu jgħidulna jiena ħanagħmel no choice mhix ħanażel skola x'ħan nippreferi nżomm it-tifel fejn qiegħed teġa'. U f'dak il-każ jiena wkoll għandi annotamenti hawnhekk u nkun nista' nikkonferma dan. Dak fejn għandu x'qasam il-proċess normali. Il-proċess iż-żgħir li għandna x'nagħmlu issa ħanagħmluh mill-ewwel fil-fatt kien kif spjegajna tajjeb f'waħda mis-sessjonijiet aktar kmieni, kellna familja ġenitur illi kellha t-tifel tagħha li qiegħed ġo skola bla kontinwità u kellha lil ħu dan l-istess tifel illi qiegħed teġa' ġo skola oħra tal-Knisja tas-Subien. Għalhekk bidritt kellha teġa' post dan it-tifel iż-żgħir fl-iskola ta' ħuh awtomatikament. Kienet intbagħtet email illi ma kienx waslet għall-attenzjoni tagħna qabel ma kienla tkun il-polza għalhekk it-tifel ma kienx daħal fil-polza però regolamenti jipprevedu ċirkustanza bħal din u kienet saret polza oħra mbagħad separata bil-100 stens u jien nispjega kollox biex ġie determinat f'liema ranking order kellu jkun dak it-tifel kienet saret live on air ukoll hawnhekk u qiegħda fost ir-recordings u kien tela number 52. Għalhekk hemm żewġ persuni li llum huma 52. Dak il-persuna li kien tela 52 oriġinarjament fil-polza propja u dan it-tifel illi mbagħad konna tajnieh ċans jitla bil-100 stens u units. Għalhekk illum irdu nagħmlu polza żgħira biss bejn dawn it-tnejn min-nies illi t-tnejn għandhom posthom xorta waħda ġo skola ta' Knisja, iżda xi ħadd se jkollu dritt illi jgħid l-iskola qabel l-ieħor. Għalhekk ħankunu qegħdin intellaw proprju issa biex inkunu nistgħu niddeterminaw li minn fost dawn it-tfal se jkun qed jagħżel l-ewwel il-ġenitur tagħhom insomma hawnhekk hawn ismijiethom ġifieri kull ma ħajitlaq polza b'isem. Dan ħajkun l-ewwel isem illi ħajkollu ċans jagħżel. Mela, naħseb illi ħajkolli nurih ħanaqrahom bad nurih. M1478 Janik Kawki Vassallo, M1478 Janik Kawki Vassallo ħanurih fuq l-iskrin u qed ikabrilkom ftit dilin biex tkunu tistgħu hekk biex taraw tivverifikaw Janik se jkun jew l-familja tiegħu l-ewwel li se jażlu l-iskola tajjeb ħafna biżżejjed hekk, issa niżluh u għas-serħan ta' moħħ ta' kulħadd l-isem ieħor. Huwa M1648 Matteo Azzoppardi. M1648 Matteo Azzoppardi. Għawaħħalhom ħalli jkunu qegħdin on record ukoll u l-kollega tiegħi Annelies bħalissa tkun qed tieħu nota biex tieħu ħsieb il-52 kif jasal l-ewwel ħassejjaħ iċ-ċempel lill-familja ta' Janik u mbagħad wara iċ-ċempel lill-familja ta' Matteo. Dawn huma 52. 52 B. Grazzi ħafna. Tajjeb wisq. Mela, dak il-proċess fil-fatt mitmum ukoll nistgħu issa nibdew nagħtu bidu għal telefonati. Probabbilment teġa tkun bdiet Annelies min-naħa tagħha tikkuntattja kif ngħid dejjem naf illi kollha kemm aħna jkollna x-xewqat tagħna għal diversi raġunijiet fejn nkunu nixtiequ lil uliedna jattendu. Nkunu grati għal fatt li ġala darba qegħdin nieħdu sehem f'din is-sessjoni llum ifisser li għandna l-opportunità li konna l-uliedna fl-iskola ta' Knisja ħafna oħrajn m'għandhomx dik l-opportunità mela nibdew l dak is-sens ta' gratitudni u mbagħad minn hemm jekk ikollna ċans nagħtu l-iskola fejn nixtiequ tant l-aħjar jekk le ejja nserħu qalbna imkien perfett u kulħadd qed jagħmel l-aħjar għalmu tiegħu possibbli ġifieri ejja nkunu ftit iktar sereni fl-għażliet li nkunu qegħdin nagħmlu. Kulħadd għandu l-pros and cons f'dak li jkunu qegħdin joffru fil-pakkett sieħ tagħhom. Mela, għalissa nkunu qegħdin nistennew sakemm nibdew nirrankaw ta' mbagħad iktar ma jibda għaddej iktar il-proċess jibda jimxi b'mod smooth. Kull ma nitlobkom meta tiġi telefonata, intom tkun qegħdin taraw fuq xi device. Ifqu isimgħuna minn fuq id-device. Isimgħuna minn fuq il-mobiles tagħkom. Għax ikun hemm ftit delay bejn dak li qed taraw u dak li tisimgħu ekku bonġu sinjura. Mela għandna magħna mamma ta' Kajku Tajjer qed ngħid sewwa? Iva ekku. Mela l-għażla tiegħek għal Kaj jekk jogħġbok?
Savio College. Savio College għal-Kaj. Savio College għal-Kaj. Proset, grazzi ġara tajba, sinjura. Proset, thank you. Bye bye. Grazzi lilkom. U nitlob li reġija forsi l-grafika nifhem l-lum kellhom ftit taħbejtek u grazzi proset. Thank you very much Dylan. Kellhom ftit taħbejt sakemm irnexxilhom is-satirja u kollox kultant it-teknoloġija tgħin. Ħafna drabi tgħin, kultant it-tanta. Illum it-tanta ftit imma irnexxilna nelbuha wkoll. Mela, issa qed nistennew ta' telefonata ma' xi ħadd li qed jirrappreżenta lil Sem Għaxaq. Sem Għaxaq hekk kif tgħaddi l-linja naraw l-għażla x'ser tkun. Nistennew ftit sakemm u nitlobkom ta' kemm jista' jkun tkunu preparati nifhem illi l-ewwel ftit nerġa' ngħid sakemm tkun qegħdin taraw anke l-postijiet disponibbli. Issa qed tarawhom hemmhekk dawk huma fil-fatt l-iskejjel kollha li joffru postijiet fil-Form 1 u l-postijiet li hemm disponibbli biex hekk kif intkom qegħdin bħala ranking order tibda tkun ikollok ftit idea tgħid tara iċ-ċans issa kemm nasal jiena daw probabbilment mhux se jkunu hemm. Jekk ikunu hemm ħamur għal din. Jekk ma jkunux hemm jiena ħanażel u tkun ġa preparati jew preparata bl-għażliet tiegħek. Għandna ammont ta' għażliet mhux ħażin, qed nitkellmu 144 ġifier napprezzaw jekk il-proċess jimxi ftit. Meqjus, bonġu. Hello, bonġu sinjura, il-mami ta' Sem Għaxaq. Iva, jekk jogħġbok. L-għażla tiegħek jekk jogħġbok għal Sem? Savio College, please. Savio College għal Sem, grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġara tajba. Grazzi lilkom. Bye. Tantiħu, grazzi. Bye, bye. Bye, bye. Tajjeb, wis. Kultant tarawna nħarsu l-aġemba x'aħna għandna l-iskrin qiegħed l-aġemba biex nkunu nistgħu insegwu ftit aħna wkoll x'ikun qed jidher fuq il-grafika. Issa qed nistennew ta' telefonata għal Jamie Ellul. Jamie Ellul. Tra M1639. Hello, bonġu sinjura. Hello. Hello, bonġu. Bonġu. L-għażla tiegħek għal Jamie jekk jogħġbok? Bonġu. Savio. Savio College għal Jamie. Grazzi sinjura, komplimenta ġara tajba. Thank you, thank you. Bye, good day. Ma Jamie Ellul Savio College. Bye, bye, good day. U kif qed taraw il-postijiet disponibbli ġewwa Savio naqsu bit-tlieta u ma ġenb l-ismijiet ta' tfal hemm l-emblema Savio College. Savio hija waħda mill-iskejjel li kif tafu m'għandix primarja tagħha għalhekk fil-Form 1 tkun qed iddaħħal il-ġiex klassijiet li għandha 48 post imma jkun hemm diversi li jkunu ttieħdu teġa fil-fatt mit-tfal tal-impjegati u tfal tal-aħwa. Għalhekk issa jkun hemm imbagħad il-postijiet li jkun fadal disponibbli u qegħdin nagħmlu dal-proċess fil-fatt biex jimtlew il-postijiet li għandna. Nistennew sakemm jgħaddi tgħaddi t-telefonata. Hello, bonġu sinjura, il-mami ta' Kajlin Bonello? Iva. Bonġu, l-għażla tiegħek għal Kajlin hekk jogħġbok u għal Kelvin ukoll għandna tewmina u hekk qed nara tajjeb sewwa? Iva, Savio College jekk jogħġbok. Savio College għal Kajlin u għal Kelvin. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġara tajba. Grazzi. Grazzi. Lilek ukoll. Bye, thank you. Tajjeb wis, mela issa qed nistennew telefona tal Zek Parnis. Zek Parnis. U għandna ftit feedback fil-kamra. Thank you. Hello, bonġu sinjura. Jew sinjur. Hello, bonġu. Bonġu, bonġu. Bonġu. Għal Zek Parnis qed ngħid tajjeb. Bonġu. Iva, daku, Iva. L-għażla tiegħek jekk St. jogħġbok. Aloysius, please.
Fej, jekk jogħġbok? St. Aloysius. St. please. Aloysius għal St. Aloysius. Yes, ftemna. Yes, Grazzi please. ħafna, ġata tajba. Thank you very much. Thank Bye, you bye, lilek Saint- ukoll. Saint Bye bye. Aloysius Bye għal- bye bye. Għal Zak. Tab, pruvaw immutjawh il-television jew il-tablet li qed taraw minn fuq. Isimgħuna minn fuq il-mobile. Għax ma inkella titfixklu. Hemm ftit sekondi ta' ma biżejjed biex fixklukom. Mela issa nistennew li tagħti telefonata għal Isaac Camilleri. Għal Isaac Camilleri. Sakemm qegħdin fil-fatt nistennew forsi ħaġa tajba li nibdew naqsmu ftit anke ħsibijiet biex jgħinukom anke f'dal proċess ta' tranzizzjoni li ħajkolkom għaduljietkom minn primarja sekondarja. Jista' jkun li hemm fostkom illi teġa' kelkom tfal ikbar illi għaddew minn dan il-proċess, allura teġa' qiskom għandkom ħiel. Jista' jkun hemm fostkom illi għal-ewwel darba din u allura ikun hemm xi ftit ta' biżgħat, ansjetajiet, min-naħa tagħkom min-naħa ta' tfal ukoll. Sewwa. Importanti li dawn l-ansjetajiet kemm jista' jkun nindirizzawhom. Ma nħalluhomx qishom floating in mid-air, ishom ma jeżistux għax fil-verità hemm ikunu xorta waħda x'kultant jista' jkun iktar ma nagħtux każhom iżjed jispiċċaw imbagħad joqogħdu jiżdiedu fil-kwiet weħidhom u iktar jikkonfondu jagħmlu ħsara anke lilna nfusna u lil uliedna. U naħseb l-ewwel ħaġa li nagħmlu huwa aħna bħala ġenituri illi nittrażmettu ħafna minn dak li nkunu qegħdin naħsbu sewwa lil uliedna. Jekk ikun hemm xi fuq il-linja interrompuni sewwa jiena ma nkunx dejjem ċert jekk tkun għaddiet il-linja ma s-sottu nisma' tjun. Bħalissa mhux qed nisma' tjun għalhekk qed inkompli. Aħna sentimenti tagħna jkunu jidhru, aħna tranquilli, kalmi, fiduċjużi, beżana, dejjem ikunu jidhru, nafu narawha f'xulxin. It-tfal tagħna jaqrawna ħafna. U jekk jaraw sens ta' biża' yes? Bonġu, hello? Bonġu. Bonġu, il-mammi ta' Isaac Camilleri. Iva. Mela l-għażla tiegħek għal Isaac jekk jogħġbok? Isaac u Jake Camilleri. Iva, l-għażla tiegħek għal Isaac Camilleri, please. U Jake, għandek raġun. Savio College. Sorry? Savio College. Savio College għal Isaac u Jake. Tajjeb ħafna sinjura, komplimenta ġalet tajba. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom. Grazzi. Tajjeb wis. Mela, sakemm inkun qed irredden jekk tkunu qegħdin fuq il-linja, idħlu fuq jgħidu li bonġu u ninterrompi mbagħad inkompli wara tiddejqu xejn, jiena nkun qed nipprova nuża l-ħin biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm silenzji. Naħseb illi għandna fil-fatt hello. Hello, bonġu. Bonġu, għal Rajna Bela, qed ngħid sewwa? Iva, Rajna Bela. Mela l-għażla tiegħek għal Rajna jekk jogħġbok? Rajna Bela, Savio College, please. Savio College għal Rajna Bela. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġalet tajba. Grazzi li mittajab lilkom. Grazzi. Għan irrepeti skużawni, ippruvaw isimgħuna minn fuq il-mobiles, ta' direttament. Għax hemm ftit delay, kellha infixklukom. Tajjeb wisq. Mela kont qed ngħid, ejja naraw li aħna nkunu kemm jista' jkun kalmi jekk għandna ftit bżonn nitkellmu ma' xi ħadd biex niċċaraw xi affarijiet, niċċarawhom imma ma nħallux il-ħafna biżgħat li tista' sejja skola oħra differenti. Ikbar. Hello. Hello, bonġu sinjura, għal Jake Borċ. Bonġu. Iva. Savio College. Savio College għal Jake. Grazzi ħafna sinjura. Iva, grazzi lilkom. Ġata tajba. Bye, thank you. Kif qed naraw Savio College issa il-postijiet naqsu għal 23 għal 23 u nibqgħu għaddejjin. U dawn l-istess mistoqsijiet numru minnhom bdew għaddejjin f'moħħ it-tfal. L-ambjent, it-tfal, ħajkun it-tfal ikbar minni, ħafna iktar teachers, soltu kelli t-teacher ta' klassi u forsi ftit teachers oħrajn ta' xi suġġetti. Hello. Hello. Bonġu sinjura, għal Alex Kembri. Iva. L-għażla tiegħek għal Alec, please. St. Michael.
St. Michael's għal-elik. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta tajba. Grazzi, lilek ukoll, thank you. Thank you, bye. U issa qed nistennew il-ċaħat għannum ta' Mattias Buġeja Muscat. Waħda mill-metodi faċli ħafna anke biex nibdew nelbu ftit minn dawn id-daxej ta' tensjonijiet huwa li nżuru, immorru l-post narawh fiżikament biex tibda tneħħi minn dak li huwa n-nuqqas ta' familjarità mal-ambjent fiżiku. Numru ta' skejjel jagħmlu open days jew ikollhom opportunitajiet minn m'għandux nassigurakom li jekk tagħmlu kuntatt magħhom u titolbu li tmorru ftit taraw daqsxejn anke l-ambjent. L-ewwel tgħaddu daqsxejn bil-karozza tmorru daqsxejn minn barra tarawha daqsxejn. Nibdew nidraw l-inħawi. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu. Għal Mattias Buġeja Muscat sewwa? Iva, jekk jogħġbok hemm Savio College. Savio College għal Mattias. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta tajba. Lilek ukoll, thank you. Grazzi, grazzi. Tajjeb, u issa jmiss xaħat tal-Xavier Mallija. Xaħat tal-Xavier Mallija. Hello. Hello. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu. L-għażla tiegħek għal Xavier Mallija jekk jogħġbok? Savio College. Savio College għal Xavier. Grazzi, Sinjura, komplimenta ġodda tajba. Dilkom ukoll, thank you. Grazzi, grazzi. Tajjeb, għal Nil Itoro Etim. Nistennew sakemm tgħaddi l-linja tagħlek ġifieri ippruvaw waħtfu l-opportunità illi tmorru żżuru u taraw ftit il-post ma' wliedkom ukoll ħalli hu wkoll jibda jiffamiljarizza ftit ruħu ma' dan l-ambjent. Imbagħad tajjeb li tibdew anke titkellmu. X'qed taħseb fuq x'jidhirlek? Hello? Hello? Hello, good morning. Nisni smajt illi ħad idħol il-linja Madonna waqgħet naħseb. Jekk fil-każ nerġa' nipprova naqbdu mal-familja ta' Nili Toro Etim, please. Sewa u nibdew nieħdu ftit mingħand it-tfal kemm jista' jkun anke jkun waqt mumenti ta' logħob u hekk daqsxejn ftit casual imma intentional diskors li kemm jista' jkun nippruvaw nifhmu mingħand uliedna x'qed jaħsbu kif qed iħossuhom, forsi bidliet ta' ħbieb, jaf ikollhom xi ħbieb li jkunu baqgħu magħhom, oħrajn li jsiru jafuhom. U nibdew nindirizzawhom. Mejja niftakru li fis-sekondarji tagħna ikun hemm dejjem mumenti ta' għajnuna għal tranzizzjonijiet, hemm persuni li huma anke Hello. Hello, bonġu, good morning. Bonġu. Bonġu, għal Nili Toro Etim, am I right? Iva. L-għażla tiegħek għal Nil hekk jogħġbok? Savio College, please. Savio College għal Nil. Grazzi u komplimenta ġodda tajba, Sinjura. Grazzi lilek. Grazzi lilkom. Bye, thank you. Sanna xi ħadd għal Zejn Kallejja. Kif tafu hemm persuni, llum fil-primarji tagħna wkoll hemm guidance teachers imma fis-sekondarji ilhom illi hemm guidance teachers illi qegħdin posthom hemmhekk biex jassistu lit-tfal. Ftit feedback sakemm intention joqgħod f'dawk li huma ħtiġijiet tagħhom emozjonali u anke ta' għażliet. Ma nafx hekk għandi xi ħadd fuq il-linja. Le jidher illi le. Għada m'għaddiċ. U tajjeb li nibdew. Hello, bonġu, Sinjura. Hello, bonġu. Għal Zejn Kallejja. Qed ngħid tajjeb? Iva, eżatt, Iva. L-għażla tagħkom għal Zejn jekk jogħġbok? St. Michael jekk jogħġbok. St. Michael għal Zejn. Tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi u komplimenta ġodda tajba. Thank you, tanti ħollilkom. Grazzi, grazzi, bye. U issa għandna il-Zejn Bezzina ukoll. Għandna Zejn Bezzina. Kif qed taraw għandkom l-għażliet kollha li kienu fil-bidu available għadhom hemmhekk. Hello. Hello, bonġu. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu, hello. Għal Zejn Bezzina qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom jekk jogħġbok?
Savio College, please. Savio College għal Zejn Bezzina. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti ġadat tajba. Grazzi lilkom, ġutat tajba. Tantiħor, grazzi. Tajjeb, wisq. U għet nibdew naqblu bil-mod daqxej ta' ritmu. Issa jmiss il-Jack Kakija. Hello? Hello? Hello. Bonġu, Sinjura, għal Jack Kakija, etnaj tajjeb? Iva. L-għazla ta'kom għal Jack? Savio College, please. Savio College, tajjeb, ħafna Savio College. Thank you. Grazzi ġara tajba. Bye. Thank you. Savio College għal Jack Kakija. Issa jmiss il-Lukazen Vella Grixti. Xaħat mill-familjari ta' Lukazen Vella Grixti. Nistaw nkomplu ftit. Tajjeb, għalek ġifiri, iġduna intom dorin li anka hemm guidance teachers. Il-primary tgħidhom bħala ħajkun hemm jew bħalu ħajkun hemm ukoll guidance teachers. Fis-sekondarja dan jkunu marfin lilkom ukoll fl-ewwel laqgħat wara li ssir l-għażla sa mbagħad tirċievu min-naħa tagħna email li fiha tkunu tridu tagħmlu din ir-reġistrazzjoni tikkonfermaw billi tħallsu xi ħaġa u taraw jekk hux ħatibqgħu jidher fuq il-waiting list. Imma mbagħad minn hemm il-komunikazzjoni tkun min-naħa tal-iskola. Dawn jistidnukom għall-laqgħa, jibdew jispjegawkom u jibdew jarfukom bir-ruoli li għandhom, tifhmu anke l-istruttura tas senior management, min ikollu assistant head, deputy head of school illum sirna nsejħulhom illi jkunu qasmin responsabbli għal year groups, hemm min ikollhom responsabbli li jkunu trasversali across the different year groups, ifhmu ftit l-istruttura tal-iskola tagħkom li fiha ħajku qed jattendu liedkom u tgħinu lil uliedkom u jsiru familjari. Kemm importanti tittejjem nisħaq ir-relazzjonijiet li nibnu anke mal-iskola ma' senior management sewwa, konvinti li mhux dejjem bil-fors nkunu qegħdin naqblu ma' dak li jkun qed jiġi deċiż. Għaż bejnietna ġewwa d-dar ma niftehmu fuq kollox, ġifieri ejja ma nistennewx li dejjem bil-fors naqblu ma' kollox, però importanti relazzjonijiet illi nirrispettaw il-xulxin fl-irwoli li kulħadd ikun qiegħed jifdi. Ma nafx jekk għandix. Hello? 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 Hello, bonġu, Sinjura, għal Lukazen Vella Grixti sewwa? Bonġu. Bonġu. Iva, St. Aloysius. St. Aloysius għal Lukazen. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti ġara tajba. Thank you. Lilek ukoll. Bye, thank you. Bye. Tajjeb, wiz. Kanna sound ftit robotiku minnaħa tagħna u hekk ma nafx jekk hux xi ħaġa minnaħa tagħna jew xi ħaġa mid-device li qed jintuża minnaħa l-oħra, nisperaw illi jkun se taħjar ma kienx ċar ħafna għalina. Issa qed nistennew xi ħadd għal Luka Xwiereb. Luka Xwiereb. Mela kif kont qed ngħid, naraw li bħala ġenituri kemm hu possibbli dejjem nirrispondu għal sejħiet li jkun hemm min-naħa tal-management. Jekk ikun hemm possibilità ta' laqgħat, jistgħu jkunu laqgħat ta' informazzjoni, jista' jkunu laqgħat ta' formazzjoni, ta' taħriġ ukoll. Ħajjitna kollha nikbru, dejjem qegħdin nitgħallmu. U apparti li dejjem qegħdin nitgħallmu u nifhmu aħjar, nifhmu l-messaġġ li nkunu qegħdin ngħaddu lil uliedna. Illi għalina huma importanti tant li qed inwarbu l-affarijiet l-oħra li għandna biex nattendu għal ħtiġijiet tagħhom. Naf li mhux dejjem ikun possibbli, jien l-ewwel wieħed meta qed ngħidlek nkun qed ngħid jien dejjem attendejt inti. Hello, l-odwa tajba. Bonġu, nsellimlek u l-Dr. Aquilina wkoll u l-panel kollu. Grazzi, bonġu, inti għal Luka Xwiereb qed ngħid tajjeb? Korrett. L-għażla tiegħek għal Luka jekk jogħġbok? Sana Luigi jekk jogħġbok. St. Aloysius għal Luka. Prosit, grazzi ġara tajba. Nirringrazzjak il-ġurnata tajba. Ciao ciao. Ieħor lilkom baj, grazzi. U issa qed nistennew lil xi ħadd tal-Mattias. Kif qed taraw St. Aloysius imħabba li kull ma kellna disponibbli hemmhekk kienu 4 postijiet, l-oħrajn kienu tilgħin bil-primarja, kellna tal-aħwa u tal-impjegati li jkunu diġà ħadu posthom, issa kull ma fadal huwa post wieħed fil-fatt Sana Luigi l-iskejjel l-oħra kollha għandhom xi postijiet disponibbli. Mhux ħażin. Nistennew xi ħadd li għaddi għal Mattias Gawċi.
Iva jidher li ħajaddu fuq linja. Bonġu. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, għal Mattias Gawċi. Hello, bonġu. Sana Luigi, please. Saint Aloysius għal Mattias Gawċi. Tajjeb ħafna, grazzi sinjura kompenda ġara Saint tajba. Aloysius, Iva. Thank you. Thank you. U bekk fil-fatt Bye, kif bye, qed taraw Saint Aloysius għalqet il-postijiet disponibbli għalhekk Saint Aloysius issa maċ hemm postijiet available għalihom l-għażliet tagħkom huma fl-iskejjel l-oħra kollha għajr Saint Aloysius tajjeb. Ma nafx jekk nistgħux inkomplu jew le kux ħajgħaddi xi ħadd għan-Noa. Ġifi kif kont qed ngħidilkom jiena nifhem li kollha kemm aħna għandna ħajjiet impenjattivi ħafna u x-xogħol mhux dejjem jippermettilna illi nassentu ruħna biex inkunu nistgħu nattendu għat-tfal ta' wlied għal-laqgħat u hekk ta' wliedna. Hello. Hi, bonġu. Bonġu għal Noa Muscat u x'hekk? Jekk jogħġbok Iva. L-għażla tagħkom jekk jogħġbok? Mela, l-għażla tagħna hija St. Michael School. St. Michael għal Noa Muscat. Grazzi ħafna, komplementa ġurnata tajba. Thank you. Bye. Lilek ukoll, thank you. Thank you. Bye bye. U ħadd m'għandu għalfejn iħossu ħażin iżejjed jekk jiġi dik id-darba li ma jkunx jista' jattendi, però ejja nippruvaw nagħmlu sforz, mhux awtomatikament wedi tal-iskola min issejjer. Ejja mhux dejjem dik tkun l-għażla by default, ejja nippruvaw. Hello, bonġu. Bonġu. Għal Jamie Grima. Bonġu. Tajjeb. Iva. Proset. L-għażla tagħkom Iva. jekk jogħġbok? Savio College, please. Savio College għal Jamie. Savio College. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Thank you. Bye, thank you. Good Bye. day. Tajjeb, u issa qed nistennew il xi ħadd għal Aiden Buġejja. Aiden Buġejja. Punti ieħor naħseb importanti huwa li nżommu l-komunikazzjoni għaddejja ma' wliedna. Ħanisimgħu s-sinjuri bonġu għal Aiden Buġejja qed ngħid tajjeb. Iva, eżatt. Savio College. Savio College. Savio College għal Aiden. Grazzi ħafna sinjura, komplementa ġurnata tajba. Thank you. Good day. Bye, thank you. Ciao. U issa jmissna lil Caden Grek. Ikkun hemm xi familji li jkunu qed jagħtu ħafna attenzjoni fil-primarja. U meta niġu għas-sekondarja mbagħad ngħidu hija sa tfal qegħdin jikbru se jdu jifendu veru, urdu jitgħallmu jkunu indipendenti, ġifieri ejja ma nħallux it-tfal dejjem jistrieħu fuq il-fatt li rridu nagħmlu l-affarijiet aħna li jew huma magħna ħin kollu dejjem. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Għal Caden Grek qed ngħid tajjeb? Iva, eżatt. L-għażla tagħkom jekk jogħġbok? Savio College, please. Savio College għal Caden Grek. Grazzi ħafna sinjura, komplementa ġurnata tajba. Thank you. Santi, bye. Grazzi. Ġifieri li ndarru element ta' indipendenza importanti. Però ma jfissirx li f'salt wieħed it-tfal tagħna kibru, issa għamluhom għal rashom, xejn affattu. Importanti li kemm hu possibbli nistaqsu kif marret il-ġurnata. Sa mhux kulħadd ikun espansiv ħafna fl-ispjega tiegħu tal-ġurnata. Hello. Hello, isni smajt li waqgħet il-linja nerġgħu nippruvaw naqbdu mal-familja ta' Matthew Zammit McElhatton. Naħseb hawn ma ġiex tidher fil-print tagħna. Matthew Zammit McElhatton. Ippruvaw però. Tgħidli x-tifel ma tantx jitkellem, ma tantx jgħidli xi jagħmel u ma jagħmel. Veru, però staqsu uru interess. X'għamiltu llum? Interessak xi ħaġa? Hello? Hello?
Hello, good morning. Għal Matthew Summit McIlhatton qed nifhem mhux hekk. Yes. Good morning. Good Saint morning. Michael. St. Michael. Yes. Thank you very much. Thank you for your choice. So Matthew Summit Thank you. St. Michael. Thank you very much. Michael Good day. Hatton, yes. Yes, thank you. Thank you. Bye, good day. Anke jekk ikunu ftit skarsi fid-diskors ippruvaw xorta waħda. U ruhom li intom qegħdin hemm dejjem lesti biex tisimgħu. Mingħajr ma neżaġeraw iż-żejjed sewa mhux saqsini 20 jew saqsini 100 mbagħad. Imma ftit element ta' kurżità, element ta' interess fil-ħajja ta' xulxin importanti ħafna biex iħossu li intkom għadkom qegħdin hemm preżenti anke fil-ħajja xi ma nkunux preżenti fiżikament magħhom. Anke fuq kien hemm xi ħaġa interessatek iktar jew xi ħaġa ta' diffiċli. Insomma dil-konverzazzjoni għaddejja. Hello, Lodwa Tajba. Hello, good morning. Hello, good morning. Is it for Tyler Alexander Sarajava? Am I right? Yes, it is. Yes, it is. Your choice, please. Savio College. Savio College for Tyler. Thank you very much and have a nice day. Thank you, you too. Bye-bye. Thank you, bye, good day. U issa jmiss il-Jalen Luke Grishti. Jalen Luke Grishti. Apologies for those parents who are not Maltese speaking. I'm now more conscious that I have been speaking all the time in Maltese, but the great majority of us would be Maltese speaking, so I'll stick to our mother tongue. However, as has already been done, speak in whichever language, Maltese and English, please, or Italian. That is as far as I can go. I may understand some French, but I can't speak it, so please bear with me. So use whichever language is convenient between Maltese and English when you come to speak to me. Ma nafx jekk isni smajt it-tune. Hello? Le, ma smajtx tajjeb. Tajjeb wis. Ejja nippruvaw ukoll naħdmu flimkien biex jintlaħaq bilanċ. Suppost għandna xi fuq il-linja. Hello? Hello? Għandna l-familja ta' Jalen Luke Grishti fuq il-linja? Jidher li mhux qegħdin ikellmuni, ma nafx. Maħniex qegħdin nisimgħu xulxin. Hello, ma li titflu fuq il-linja, għajdu li hello, please, taħalli nirrealizza li tkunu qegħdin magħna. Hello? Hello? Hello. Hello, bonġu, għal Jalen Luke Grishti. Hello, bonġu. Iva. Iva. Prosit, l-għazda ta'kom jek joġbok? Savio College, please. Savio College għal Jalen. Tajjeb, ħafna ġadat tajba. Thank you. Grazzi lilkom. Bye-bye. Saħħit. Tajjeb. Kif kont qed ngħid, ejja nippruvaw naħdmu flimkien għal forma ta' bilanċ. Ħajjitna mimlija ħafna llum u sabiħ li nippruvaw nagħtu lil uliedna ħafna esperjenzi kemm hu possibbli. Min jara li wara l-iskola jmur x'imkien ta' arti, sport, sfin, jew drama, dottrina u hekk. Hello? Hello? Hello, bonġu. Bonġu, għal Alessio Borġ, qed ngħid tajjeb? Ija, bonġu. L-għażla tagħkom għal Alessio jekk jogħġbok? Savio College, jekk jogħġbok. Savio College. Alessio. Grazzi ħafna, komplimenta ġagat tajba. Grazzi, ġurnata tajba. Grazzi lilkom, saħħit, bajħi. U issa jmiss il-Andrea Cunningham. Kif kont qed ngħid isimgħuni minn fuq il-mobiles jekk jogħġbok, ta? Mhux minn fuq id-devices. Kollha affarijiet tajbin li konna qegħdin nsemmu u kollha inħeġġeġ li kemm jista' jkun naraw li uliedna ma jkunu skola u daru skola biss. Hello? Hello? Isni smajt it-tune imma mhux qed nisma' lil ħadd.
Ne, mhix qed nistema' l-linja ta' nippruvaw naqbdu mal-familja ta' Andrea Cunningham, please. Ejja min-naħa l-oħra ma neżaġerawx b'mod u manjera li l-ġurnata għas jifdilha nifs għal ħadd. Laqlu li jedna, laqalina u wis inqas għal flimkien. Tajjeb illi jkun hemm tomijiet differenti illi aħna nduqu biex kemm jista' jkun l-iżvilupp tagħna jkun wieħed holistiku, wieħed sħiħ u mhux f'aspett wieħed biss. Hello? Hello? Hello, għal Andrea Cunningham, please? Qed taqa' l-linja kull darba, qed nisma' it-tjun imma mbagħad qed taqa' l-linja. Nafu tajjeb illi anke jekk ikonna commitment wara commitment, meta taħseb anke fi travelling time, f'salt wieħed il-ġurnata tittieħed kompletament. U li nispiċċaw in rat race kull jum il-ħin kollu, tisma' partikolarment xi ġenituri bħalissa l-fażi tat-taxi driving. U veru hekk jiġri, veru. Ejja nippruvaw kemm jista' jkun we contain it as much as possible and we don't overdo it ourselves, ma neżaġerawx. Sa xi drabi jkunu wliedna stess illi jitqanqal l-interess tagħhom u aħna wkoll irridu nippruvaw naraw kif nilqgħu dawk ix-xewqat li huma jkollu, però dejjem bil-qies bilanċ. Permettu li sekonda x'qed ixemplu li mill-uffiċċju. Hello, Father Mark? Inċempilla minn fuq il-mobile tiegħi. Mela, tini sekonda żgħira, tini n-numru, please. 79. Sorry, għalek, ħannu ma nirrepetix l-iPhone. Erġa' jirrepetu li inti biss. Billhom jiena issa, ta' grazzi ħafna. Thank you, Father, thank you. Mela, qed jgħiduli mill-uffiċċju li din il-familja mhux qed jirnexxielhom meta jgħaddu l-linja hawnhekk iżommu l-linja, qed taqa' l-linja. Għalhekk ser inkun qed inċempel il-familja ta' Andrea Cunningham jiena stess minn fuq il-numru tiegħi u ħanpoġġihom speaker mill-ewwel ma' ġenb. Hello, bonġu. Il-mami ta' Andrea Cunningham qed ngħid tajjeb? Iva tajjeb. L-għażla tagħkom għal Andrea jekk jogħġbok? Savio College. Savio College għal Andrea. Iva. U hekk irranġajna wkoll sinjura tajjeb ħafna. Okay. Grazzi, Thanks very komplimenta much. ġat tajba. Bye, thank you. Thank you. Bye. Tajjeb wis. Tissejvjaħ sinjura n-numru tiegħi sewwa dak issa id-delete ħalli isek ma rajtux. ċajt apparti nagħmlu kif hemm bżonn biex kemm jista' jkun naraw li l-proċess jibqa' miexi smooth ma' kulħadd. Tajjeb wis issa jmiss għal Luka Grek. Luka Grek, nittamaw li ma jkunniex id-diffikultajiet tekniċi li bdew jiġrulna ma' din il-familja xi kultant ma tkunx tifhem eżatt xi wieħed jiġri nirranġaw kif nistgħu. Ta' ma kif kont qed ngħid għax milli nara madwari, it-tfal tiegħi kibru ftit iktar illum, allura għaddejna minn dik il-fażi, imma donnu għadha tikber il-mewġa ta' commitments li jkun hemm. Deġa kien hemm ħafna commitments anke fi żmien meta tfal tiegħi kienu għadhom tiegħi mhux kibru ta' barra minn hawn ta' ħajlqu 24 u 21 għadhom żgħażagħ. Imma tiskanta kemm fi ftit żmien saru jinbidlu anke trends. U llum milli nara il-ħin tal-familja huwa limitat ħafna. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, il-familja ta' Luka Grek qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom għal Luka jekk jogħġbok? Savio College, please. Savio College għal Luka. Tajjeb ħafna sinjura, kompeta ġarat tajba. Thank you. Grazzi Thanks. lilkom, grazzi. U Savio College issa fadal 10 postijiet kif qed taraw għalhekk l-għażliet għadhom kollha hemm għajr San Luigi li kif kontu tafu n-bidunet kellha vera ftit postijiet available għalhekk ma kienitx daqshekk disponibbli għajr għal dawk li ġew minn tal-bidunet. Iżda l-oħrajn għadhom s'issa koll available
minkejja li kellna xi xejriet li marru iktar lejn skola partikolari minn oħrajn, però s'issa għadhom hemmhekk kollha kemm huma. Anke nitalmu ftit ta' ngħinu xulxin in time management għax x'jiġri. Naslu mill-iskola, sakemm naslu jsir ħin dak li jkun jieħu xi ħaġa, forsi jistri ftit, u mbagħad immorru x'imkien, u mbagħad ix-xogħol tal-iskola u l-ħin tal-familja. Hello? Hello? Qed nisimgħu fil-bot il xi ħadd naħseb għal bentanti qed ngħid tajjeb? Le, waqgħet il-linja. Mela nerġgħu nippruvaw naqbdu lejn xi ħadd għal bentanti. Ippruvaw irriservaw imma dak il-ħin ftit iktar l-ewwel biex it-tfal ikun jista' jagħmlu xogħolhom. Dana naf li bħalissa dej ħafna diskors fuq homework, ippermettu li jiena ngħid dak li naħseb. Jekk xi ħadd qed jimmaġina li l-edukazzjoni formali tista' ssir biss fl-iskola, skużawni, m'għandniex idea x'qed jiġri, m'għandniex idea vera x'titlob il-formazzjoni anke akademika tal-persuna. Jekk qed nistennew li dak li Hello. Hello, l-odwa tajba. Lilek ukoll. Għal bentanti qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom għal ben jekk jogħġbok? Savio, please, college. Savio College għal ben. Grazzi ħafna u l-kumpliment ta' ġodda tajba, Sinjura. Thank you. Grazzi. Nilkom ukoll, thank you. Grazzi. Daqskemm l-eżaġerazzjoni ta' homework bla razan u hekk mhux tajjeb assolutament, imma konsolidament hemm bżonn. Inti jekk qed tiġi espost għal kunċett ġdid, qed jitqanqal l-interess tiegħek, imma hija ma nilludux ruħna li kollox ikun dejjem daqshekk enticing għal kulħadd. Tixtieq li l-edukazzjoni tkun dejjem enticing hekk, imma nifhmu wkoll li hemm element illi qed ikollna nitalmu għax nafu li huwa meħtieġ ukoll. L-odwa tajba, hello. L-odwa tajba. Hello, l-odwa tajba. Lilek ukoll, Sinjura, għal Jakob Zerafa qed ngħid tajjeb? Iva, Savio College, please. Savio College għal Jakob. Proset, grazzi ġara tajba, Sinjura. Thank you very much. Lilkom ukoll, Thanks, grazzi. thank you. Bye. Tajjeb, wis Savio għadhom hemmhekk ukoll available għal kulħadd. Jiġifieri element ta' commitment, element ta' sforz, element ta' prattika min-naħa ta' wliedna irid ikun hemm. Il-bqija mhux se jiġi internalizzat it-tagħlim. Impossibbli illi l-firxa ta' oqsma illi għandhom wliedna jmissu magħhom sakemm itemmu l-edukazzjoni obbligatorja tagħhom. Illi nifhem illi forsi f'pajjiżna kultant mifruxa ftit iżżejjed. Imma ejja ma nakkużawx dejjem is-sistema u nifhmu li b'impenn baqal huwa possibbli. Bla impenn, bla sforz, ejja ma nistennewx li jirnexxielna nottienu riżultati, dana konvinti li ħafna minnkom li qegħdin tisimgħuni intom ukoll għamiltu diversi sakrifiċċji f'ħajjitkom, tafu meta dawk is-sakrifiċċju sarfu u tafu meta forsi inqas impenn wassal għal riżultati inqas mixtieqa. Jiġifieri bħalma ġara li f'ħajti l-kol kemm aħna. Għalhekk ħin illi jkun dedikat għal xogħol tad-dar, importanti li naraw illi nirriservaw u ejja nużawh baqal dak il-ħin ukoll, għax dan jekk ikun fi spazju komuni fejn xi ħadd mill-familja qiegħed hemmhekk ikompli. Jista' jkun il-missier, jista' jkun l-om, jista' jkun in-nanna, xi ħadd. Qegħdin ngħixu fi spazju flimkien. Hello, bonġu, Sinjura, għal Noa Farrugia qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom jekk Savio jogħġbok? College, please. Savio College? Savio College. Tajjeb ħafna, grazzi Savio College għal Noa. Thank you very much, ġodda tajba. Thank you. Bye, bye. Jista' jsir. U mhux qed ngħidha hekk ta' b'xi mod ironiku jew hekk, imma jista' jsir ukoll ħin sabiħ flimkien. Iva, iktar ma ħajgħaddi aktar dak il-ħin. Forsi mhux dejjem ħanaraw daqshekk sabiħ. Minn fostna studja tul ħajtu, ħafna minna qed ikollna nibqgħu nistudjaw tul ħajjitna kollha nafu li jiġi mument fejn iva
titpoġġi rasek hemmhekk, tistudja, tagħmel sagrifiċċju, però dak huwa parti mir-reżiljenza li għandna bżonn matul ħajjitna dana li nagħtu l-impressjoni li l-ħajja ħajġu l-affarijiet weħidhom, naħseb inkunu qegħdin ma nippreparawx il-lulidna l-ħajja reali. Ġifieri anke meta qed nara f'daw il-ħafna fora le social media llum u kultant uħud mill-politiċi ta' naħa u ta' oħra kulħadd jibda. Jien għandi riservi kbar meta nibdew nagħtu l-impressjoni li kollox jista' jsir fil-ħajja tal-iskola. Hello, l-odwa tajba. Għal Julian Fenek Magrin, qed ngħid tajjeb? Ekku. L-għażla tagħkom għal Julian hekk jogħġbok? Savio College. Savio College għal Julian. Grazzi Sinjur. Ġada tajba. Thank you ħafna, bonġu, thank you. Bonġu. Ta' ġifri, nifhem li kulħadd jista' jkun għandu l-fehmiet tiegħu, jiena qed nipprova naqsam il-fehma tiegħi mhux sempliċement għax hija tiegħi għalija, qed nipprova li tkun taġid għalikom u għal uliedkom. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jagħmel l-għażliet tiegħu, però wara ikun hemm ir-riżultat ta' dawk l-għażliet li nkunu qegħdin nagħmlu. U anke hija nfittxu ftit ħin ta' tranquillità. Jalla jkollna ċans li nitolbu ftit flimkien ukoll, jalla jkollna ċans nieklu flimkien, jekk mhux ta' kuljum nippruvaw insibu ġranet li għall-inqas nieklu madwar mejda flimkien, għax huma kollha il-mumenti li jġibuna u li jsaħħu relazzjoni li nkella ftit illi jibirdu ir-relazzjoni bejnietna, għalhekk importanti li nrawmuhom daw. Ma nafx hekk hemm xi ħadd fuq il-linja? Le, naħseb li nnifsi mill-bodet nisma' mill Iva, hello. Hello, hi, bonġu. Bonġu, għal Mattija Maleki Sherry Harn, yes? Harni. Savio College, jekk ġobkom. Savio College għal Mattija. Thank you very much. Good day. Grazie ħafna. Thank you. Bye, thank you. Tajjeb wis. All right, nistgħu nkomplu. Naqsmu da xi ħsibijiet sakemm jinaqdu magħna l-familjari ta' Lukas D'Amato. Ta' mhux ħanibqa' nirrepeti ruħi fuq dak il-punt naħseb il-messaġġ wassaltu, però importanti il-bilanċ. Il-bilanċ tal-ħin, anke jekk għandna opportunità niltaqgħu ma' nanniet, familjari oħrajn, ejja nallokaw ħin għal kollox. Importanti ħafna. Let's not overdo it, biex ma niftehmx, mhux qed ngħid ejja niffissaw fuq l-iskola. L-eżaġerazzjoni hija kollha ħażina, imma li twarrab l-impenn daqstant ieħor huwa ħażin ukoll. Hello, l-odwa tajba, għal Lukas D'Amato. Hello, bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Lukas hekk jogħġbok? Saint Elias, please. Saint Elias għal Lukas. Tajjeb ħafna sinjura, komponenta ġara tajba. Lilek ukoll, grazzi. Grazzi lilkom. U issa jmiss warahom lil Nathan Inkorvajja, il-familja ta' Nathan Inkorvajja. Kif tafu fl-ewwel sentejn più o meno it-tfal ħajkunu qegħdin jingħataw firxa li tkun simili ħafna ta' xulxin. Hemm min ikollu ftit iktar enfasi fuq sma jew f'oħrajn, però l-core subjects ikunu hemmhekk disponibbli dawk dejjem, ikunu hemmhekk, ikun hemm xjenzi, ikun hemm humanities, jew studji soċjali, jew ġeografija, jew storja, jew taħlita tagħhom, environmental f'xi każijiet ta' scale jiġi ppreżentat. L-edukazzjoni hemm it-taħlita tal-firxa wiesa'. Hemm imbagħad l-iskejjel li jagħtu possibbiltajiet dan tafuhom hemm xi distinzjonijiet minn skola l-oħra, ta' jew foreign language waħda jew ta' tnejn, hemm ta' min ikun jista' jagħti ċans ukoll illi alternaw xi suġġetti minn term għal ieħor biex ituhom ftit espożizzjoni ta' oqsma oħrajn li ġieli mbagħad jistgħu jkunu iktar estiżi mill-form 3 il fuq. Naħseb erġajna għandna xi diffikultà mħabba l-linja. Għajt li fadel Mark. Mela, sekonda żgħira n-numru. Iva. Nirrepetuh għal-ġurament, please. Tajjeb ħafna, thank you. U l-familja Inkorvajja sewa? Thank you, Father, thank you.
Mela, ħanerġa' nagħmel kif għamilt l-ewwel għax erġajna għandna diffikultà biex ngħaddu l-linja on air u ħanċempel lill-familja Nkorvajja fuq in-numru illi kien ġie mogħti lilna u ħanpoġġikom speaker mill-ewwel sewwa. Hello. Hello, good morning. Il-mammi ta' Good Nathan. morning. Iva jini. L-għażla tagħkom tal-iskola kif jogħġbok? Savio College jekk jogħġbok. Savio College għal Nathan. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġodda tajba. Bye, thank you. Bye. U bekk dejna ukoll. Tajjeb naraw daqsxejn x'qed jiġri għal darbora ta' kollegi għal nifhmu ftit. X'qed jiġrilna. Mela, issa qed nistennew xi ħadd tal-Julian Piscopo. Hello. Hello. Bonġu sinjura. Hello. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Julian, please. Savio College. Savio College għal Julian. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġodda tajba. Thank you. Grazzi. Thank you. lilkom. Bye, thank you, good day. Bye-bye. U issa jmissna lil Zek Mifsud. Zek Mifsud. Jeb nistgħu nkomplu ftit mela. Imbagħad kif tafu lejn nofs iktar milli jeqreb ta' tmiem sfortunatament tad-9 sena mbagħad tal-year 9 meta tfal ikunu fhom tu, tafu li jsiru għażliet. Sfortunatament ngħid jiena s'issa għandna sistema li titlob li jsiru dawn l-għażliet. Hija sistema illi nistqar nixtieq nara xi darba tinbidel f'pajjiżna għax tillimita lill-uliedna ċertu għażliet li jsiru fi stadju bikri wisq, però hija bidla li teħtieġ ħafna pjanar minn kmieni. L-għodwa tajba, għażek, bonġu. Hello, bonġu. L-għażla tagħkom għażek jekk jogħġbok? St. Michael, please. St. Michael għażek. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġodda tajba. Grazzi. Thank you. Lilkom. Lilkom ukoll. Bye, thank you. U issa jmiss lil Matteo Camilleri u qed naraw li Savio fil-fatt issa qegħdin jonqsu fadal 3 postijiet imgħadu hemmhekk disponibbli u l-għażliet ta' skejjel l-oħrajn kollha għadhom hemm sa Norwiġi kif kont għedna ġa kienet għalqet aktar kmieni. Tajjeb wis. Imma kif inhi s-sistema bħalissa huwa snin li ġejjin żgur fadal ħafna mhix qed nara anzi s'issa l-ebda ċaqliq li din is-sistema tinbidel. It-tfal tagħna jażlu skont il-possibbiltajiet li joffru l-iskejjel, però l-għażliet l-aktar dawk komuni huma disponibbli fl-iskejjel kollha ta'. Hello. Hello, good morning, għal Matteo Camilleri. Hello. Tajjeb. Bonġu. Bonġu. Iva, Savio College. Savio College għal Bonġu. Matteo. Grazzi sinjura, komplimenta ġodda tajba. Thank you. Grazzi lil. Bye. Mela, Savio College għal Matteo u issa wasanna fil-fatt tal Samuel Odoh. Samuel Odoh. Meta niġu għal dak il-waqt għax jiena ma jkollix l-opportunità niltaqa' magħkom qabel dak, ejja nippruvaw ma nipproġettawx ix-xewqat tagħna fuq uliedna. Iva hemm ikunu u mhux qed ngħid ma niddiskutuhomx u ma naqsmux ħsibijietna, immejja nħallu lil uliedna kemm jista' jkun jagħmlu għażla libera tax suġġetti ħajkunu qegħdin ikomplu mbagħad jidħlu f'aktar fil-fond fihom li mbagħad ħajwaslhom għat 3 snin ta' wara fil-fatt sakemm jagħmlu is-sek low levels tagħhom. Għax tafu li b'xi mod jista' jaffettwa għalkemm illum hemm possibbiltajiet biex anke dak jerġa' jkun korrett ta' ġifieri hija għażla importanti imma mhijiex għażla definita kompletament li kbar għażla. Hello? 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 Hello. L-odwa tajba, għal Samuel Odoh, please? Iva, Savio College jekk jogħġbok. Savio College għal Samuel, proset, grazzi ħafna sinjora ġodda tajba. Tanti ieħor, grazzi. Grazzi, grazzi.
Mbagħad wara imiss il-Samuel Formosa u Savio kull ma fadlinna huwa post wieħed fil-fatt disponibbli. Hello? Hello? Hello. Hello, Lodwa Tajba. Hello. Għal Samuel Formosa, please. Bonjour. Le, jiena tinċempel biex nitaqsi xi mistoqsijiet fuq il-skejl tal-Knisja. Mela ma kellekx tidħol fuq din linja. Skużani. Skużani. Qed isiru l-għażliet bħalissa ta' nitlob li tinqata' skużani kumpleta ġara tajba, Sinjura. X'b'xi mod ħaltoner. Inkurs ta' wiġbukom ukoll, ma mhux live bħalissa waqt li l-oħra qegħdin jistennew. Tistennew daqsxejn iktar tard hekk jiġobkom ta' bħalissa l-kollegi huma kollha impenjati bil-proċess tal-għażliet għalhekk telefonati fuq mistoqsijiet isiru ħinijiet oħrajn hekk jiġobkom. Issa qed tistennew il-familja ta' Samuel Formosa. Mela, l-iktar għażla li hemm li jekk ma ssirx dak iż-żmien imbagħad ħajkun hemm xi għażliet li jillimitaw fil-futur kif ħafna minnkom probabbilment jafu hija l-kombinazzjonijiet tax-xjenzi kollha, jiġifieri għal dawk li jkunu jixtiequ li eventwalment ikollhom il-biology, il-chemistry u l-physics mhux impossibbli. Naf diversi studenti li ma kellhomx at O level ġew at A level u intermediate għamlu sforz mhux ħażin sinifikattiv mbagħad sinifikanti biex irnexxielhom jottienu dak li kellhom bżonn u rnexxielhom jakkwistaw sew low lej level li kellhom bżonn anke f'dak is-snin. Però il-maġġoranza isibuha aktar smooth u faċli illi jekk ikun hemm dik ix-xewqa u l-ħajra li jistudjaw ix-xjenzi fil-livell post-sekondarju daw jibdewhom imbagħad fil-fatt mill-Form 3 mill-Year 9. Hello? Yes? Hello, good morning. Għal Samuel Formosa, please. Good morning. Iva? L-għażla tagħkom għal Samuel jekk jogħġbok? Savio College, please. Savio College għal Samuel Formosa. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġara tajba. Għalhekk l-għażla ta' Samuel Formosa Savio College għal qed ukoll m'għandhomx aktar disponibilità ta' postijiet u issa l-għażla ta' fuq il-kumplament ħlief Savio se jiġi fil-fatt u qed nistennew tgħaddi l-linja għal Kaj Ketkuti. Kaj Ketkuti. Però fejn jiġu suġġetti l-oħra l-esperjenza u rietni li ħafna drabi hemm flessibiltajiet ta' ġifieri anke nieħu meta ġejt ma' wliedi biex ngħinhom imbagħad għall-għażliet tal-università hemm pjuttost ammont ta' flessibilità. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Għal Kaj Ketkuti qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael jekk jogħġbok. St. Michael School għal Kaj Ketkuti. Proset, grazzi tajba, Sinjura. Iva. Grazzi. Grazzi, bajħi. U kif nafu tajjeb illum, meta konna aħna żgħar, l-Università ta' Malta illi kellek bħala edukazzjoni terzjarja ma kienx hawn wisq aktar għażliet oħrajn, kien hawn ftit, l-ITS kien għadu qiegħed jibda jirranka, illum l-ITS huwa istituzzjoni stabbilita li joffri ħafna programmi differenti fil-qasam tal-ospitalità. In the meantime, l-MCAST kiber kif tafu joffri kull xejra ta' ħriġ ukoll vokazzjonali primarjament imma firex ħafna l-istudji tiegħu u għaw diversi istituzzjonijiet oħrajn anka mhux statali, privati, illi b'inċentivi li joffri anka l-istat illi tkun tista' ġib scholarships u hekk u anka reimbursement ta' dak li tkun qed tħallas hemm għażla pjuttost wiesa'. Ġifieri l-għażla ristanti li ħajkunu qegħdin jagħmlu tfal tagħna hija importanti. Mhijiex finali, mhijiex determinanti, dejjem nistgħu b'xi mod nerġgħu nimmanuvraw ruħna fil-ħafna options differenti li hemm offruti lilna ta'. Ġifieri tajjeb illi kif kont qed ngħid. L-għażla ma tkunx tagħna, ma tkun tagħhom. Tkun għażla li qegħdin jagħmlu bl-iktar mod informat l-iskejjel jgħinuhom ħafna drabi jsiru laqgħat ta' informazzjoni, jiġu spjegati s-suġġetti differenti u kif ikunu il-combinations hemm min jagħti free choice, hemm minflok free choice jagħti combinations. Jkunu isom bil-kolonni fejn tkun tista' tagħżel u ma tagħżilx. Però ikun hemm gwida tajjeb ħafna ta' ħallu lilkom infuskom tiġu mmexxija wkoll u staqsu fejn ikun hemm bżonn mill-persuni responsabbli min-naħa tal-iskola.
Spat kemm nitkellem ftit ukoll anke fuq il-proċess kif qed jinbidel, nimmaġina se sirtu qed tisimgħu aktar tas-sek, tal-low level kif sar. Hello. Hello, good morning. Għal Julian Sherry qed ngħid tajjeb. Bonġu. Iva, Julian Sherry, St. Michael's College, please. St. Michael's School għal Julian. Grazzi ħafna. U ġadat tajba. Yes, thank you. Grazzi. Bye, good day. Thank you. Tajjeb, wis, mela St. Michael għal Julian. Jekk għadkom minnkomx mitħla, din is-sena fil-fatt ser ikun l-ewwel sena illi tfal illi ħajkunu qegħdin tfal, iż-żgħażagħ tagħna, illi ħajkunu qegħdin jagħmlu l-eżamijiet tal-perjodu fil-fatt low level tagħhom evolva ftit aktar. Il-bidla ilha biex isseħħ bil-mod il-mod inna f'pajjiżna nikkontemplaw u naraw kif nistgħu nagħtu l-opportunità tax-xogħol illi uliedna jagħmlu l-iskola u jagħmlu matul it-3 snin, mhux l-iskola biss manka parti minnu d-dar. Matul it-3 snin ta' qabel ma jtemmu il-ħajja tas sekondarja tagħhom jiġi valutat, jiġi moti valur ukoll fiċ-ċertifikazzjoni li fl-aħħar ikunu ħajkun qed jieħdu. Hello, bonġu. Hi, bonġu. Għal Nathan Stapley? Yes, St. Michael's, please. St. Michael għal Nathan Stapley. Grazzi ħafna, Sinjura. Komplimenta ġaħat tajba. Thank you. Thank you very much. Ilek ukoll. Bye, thank you. U issa jmiss lill-Andrea Camilleri. Andrea Camilleri. Stennew sakemm tgħaddi l-linja. Għalhekk illi ġara huwa it-tfal ħajkollhom eżami xorta waħda issa, eżami li huwa control, ġifieri li jkun ħareġ mingħand il-matzek, eżami jkun l-istess għal kulħadd, hemm diversi eżamijiet skont jintażel għal livelli mhux ħanidħol f'dak il-mertu at this stage għalissa is-sistema ġenerali fuq livelli differenti mbagħad jiġi spjegat lilkom aktar il quddiem kemm tifhmu l-qafas kif qed jaħdem. Dal-eżami jkun qed isir fiċ-ċentri tal-eżamijiet kif kienu jsiru qabel, ikun hemm supervisors kif kien isir qabel u jiġi korreġut kif kien isir qabel ukoll minn persuni esterni illi jkun hemm metodoloġija partikolari ta' kif isir il-marking u anke checking tagħhom illi fl-aħħar minn dak mbagħad se jkun qed joħroġ a grade. Jiġifieri tal-eżami u ħajkun eżami wieħed però li ħajkun qegħdin jagħmlu it-tfal se jkun qegħdin jieħdu grade. Però tax-xogħol li ieħor li jagħmlu matul it-3 snin ta' qabel qed jissejjaħ illum bħala school-based assessment, SBA in short, jiġi meta tbdew tisimgħu SBA fuq dak li qed nitkellmu. Hello, bonġu. Hello. Hello. Hello, bonġu. Għal Andrea Camilleri, qed ngħid tajjeb? Iva tajjeb, Andrea Camilleri. L-għażla tagħkom, please. St. Michael's, please. St. Michael għal Andrea Camilleri. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġodda tajba. Tanti ħorlilkom, grazzi. Grazzi. Thank you, good day. Bye. Bye, good day. U issa jmiss lil Sean Formosa. Għanna ftit feedback thank you. Ġifieri x-xogħol illi jkun qed jingħata mill-għalliema u dan tkunu t-tfal qed jirċievu r-riżultat tagħhom mingħand l-għalliema wkoll tkunu tafu sa tmiem dik istess sena meta x-xogħol li jkun għamlu fil-Form 3 tkunu tafu sa tmiem dik is-sena ir-riżultat li ġabu ta' dak ix-xogħol fit-tmiem il-Form 4 tkunu tafu r-riżultat li ġabu ta' dak ix-xogħol fit-tmiem il-Form 5. Qabel ma joħorġu riżultati wkoll tal-mezzek tkunu tafu x'ġabu mix-xogħol li ngħata mill-iskola. Dak kollu flimkien se jkun qed jiġi rapportat bħala marka out of 30 mbagħad fil-ċertifikazzjoni aħħarija illi ħajkollha weighting piece fil-livell illi ħajnata overall. Il-livell li wieħed jimmira jaspira illi jintlaħaq huwa l-livell 3, il-livell 3 huwa dak mistenni
illi dak li jkun iġib sa tmiem is-sekondarja tiegħu, imma hemm ukoll il-possibilità li jiġi ċertifikat ukoll fil-livell 2 u l-livell 1 skont il-performance li jkun hemm fil-components differenti li jkun qed jagħmel. Hello? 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 Smajt it-tune imma mhux qed nisma' lil ħna. Irġajna. Għajdli Fadel Mark. Yes, mena. Tini sekonda. Irġajdli. Iva. Fidejja. Grazzi. Ciao. Illum, għanna ftit taħbit bit-telefonati jider. Mela, ħankun qed inċempel il-familja ta' Sean Formosa. U ħana mill-kon speaker mill-ewwel, sinjuri, all right? Ġifieri meta ħataqbdu, kunu għafu li mill-ewwel qed nistemaw live on air. Qabduni imma, sinjuri. Iċċemplu xi xulxin at this point. Nerġa' nipprova jekk jogħġobkom. Tajjeb ħafna. Hello, good morning. Il-mami ta' Sean Formosa, bonġu. Iva, bonġu. L-għażla tagħkom għal Sean, please. Della Sal għal Sean. Tajjeb ħafna sinjura, komplimenti tajba. Thank you, good day. Bye, thank you. Tajjeb, wis, uftemna wkoll, rġanċajna. Issa jmiss Liljanik Paċ. Ma daħliċ li mhix qed nisma' xejn. Ġifieri issa tibdew issiru dejjem aktar familjari sakemm mhux teġa' familjari għax għandkom tfal ikbar u teġa' toqtuha. Again, naf li kien hemm ħafna diskorsi li qed isir dwar din is-sistema u huwa diskors li joħodha minn perspettivi differenti kif qed jistennija u tajjeb illi jsir dialogu dwarhom dawn l-affarijiet. Għax jgħin biex kemm jista' jkun nirfinaw u neġġastjaw lil nfusna bih. Hello, l-odwa tajba. Hello, bonġu. Għal-Janik Paċ qed ngħid tajjeb. Iva, please. L-għażla tagħkom? Sent Elias qed jogħġbok? Sent Elias għal-Janik tajjeb ħafna. Grazzi u ġurnata tajba. Grazzi. Grazzi lilkom. Baj saħħit. Tajjeb wis u issa jmiss lil Dejan Ordeġan, għattart naħseb Dejan fil-verità, għattart. Ġifieri minn dak li qed nara naħseb illi bil-mod is-sistema qiegħda tindara, però il-kull min qed tolqod b'modi differenti skont l-aspettattivi, skont ukoll il-ħidma li tingħata. Hello, bonġu. Il-ġenituri ta' Dejana Tart, am I right? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael għal Dejan. Grazzi ħafna, komplimenti ġadet tajba. Lilkom ukoll, thank you. Bye. Aħna f'pajjiżna għandna ftit kultura li tradizzjonalment tagħmel enfasi kbira fuq l-eżamijiet. Allura sissa qatt m'hemmx biżżejjed naħseb fiduċja. Mela nafdaw l-eżestana l-uliedna fidejn dawn in-nies fl-edukaturi. Mbagħad meta niġu għall-marka mhux dejjem ikun hemm fiduċja biżżejjed f'dak li l-għalliema huma kapaċi jaslu bħala ġudizzju. Hello, bonġu, l-odwa tajba. Bonġu. Għal Luigi Monsiniere, am I right? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael għal Luigi. Grazzi sinjura, komplimenta ġadet tajba. Thank you lilkom ukoll. Grazzi. U issa jmiss lil Ryan Buttigieg Mallija. Però nassikurakom ta' ġifieri u hawn minnkom edukaturi konvinti li hawn minnkom
l-edukaturi stess intom f'xogħolkom, kieku tmur bħalissa li għadhom ma ħarġux ir-riżultati le tal-O levels u ssaqsu lill-għalliema. Imma tfal tal-elementi, x'taħseb li ħajġibu? L-għalliema jkunu pjuttost viċin ħafna biex ma ngħidx preċiżi bl-eżatt fuq dak illi l-bagħad it-tfal jirnexxilhom fil-verità jottienu. Hello, l-odwa tajba. Hello, Bonġu. Bonġu, għal Ryan Butiġiex Mallija, am I right? Iva. L-għażla tagħkom għal Ryan, please. Della Sal, please. Della Sal għal Ryan, grazzi ħafna. U l-komplimenta ġodda tajba, Sinjura. Thank you. Thank you lilkom. Good day. Thank Bye, you. thank you, good day. Bye. Tajjeb, wiz. Okay, tajjeb ħafna. U kif qed naraw kumodna ndera sala ta' 5 postijiet, St. Albertine 5 postijiet, St. Elias 26 post, St. Michael għax hija l-iktar waħda li kellha postijiet disponibbli mill-ewwel ukoll. Tfadlilha 41 sella ma risnax. Hello, xi ħadd tal-Isaac Patch? Hello, skużani, jiena parent ta' Janik Kawki Vassallo. Ta' min? Ta' Janik Kawki Vassallo. Mhux għalissa l-għażla tagħkom, mhux għalissa ħajċemplu lek dal-waqt, Sinjura. Però, Iva, qed inċempel għax hemm żball għax fil-belli tal-bidu Janik Kawki Vassallo ġie qabel. U issa qiegħed it-tieni wieħed. Le, Sinni, toqgħodx tinkwita, tagħtix każ kif qed jidher hemmhekk, għax hemmhekk il-grafika kienet lesta. Ħadd ċemplulek qabel. Il-grafika kienet lesta qabel it-telefonati li għamilna. Fil-fatt fuq l-annotamenti tiegħi għandi 52A huwa Janik Kawki Vassallo u 52B huwa Matteo Azzopardi. Kemm tistenna li jċemplulek, toqgħodx tikkonfondi. Ta' dal-waqt miegħek. Wasanna kważi kif qed tara robna. Ta' okej, grazzi lilek. Mela. Nippruvaw naqbdu lill-Isaac Patch, please, jgħal familjari ta' Isaac. Ta' xej fiduċa laħwa f'kulħadd, ġibi anka fina, għafdawna. Żbalji nagħmlu ta' ġib perfetti maħniex, imma nippruvaw kemm jista' jkun ma tantx ikunu. U propri fuq il-fiduċa konna qegħdin ngħidu, hekk nafdaw il-uliedna bl-eżes tagħna. Ejja nafdaw il-ġudizzju tagħhom fuqhom fejn jiġi l-abilità tagħhom tkun waħda korretta wkoll. Hija kultura li qed tinbidel nifhem, imma hija kultura li madwar id-dinja tiġri f'ħafna postijiet, ġifieri huma ftit il-postijiet li għadhom daqshekk dipendenti fuq l-eżamijiet daqskemm għadna. Aħna eżamijiet li xorta jibqgħu u xorta għandhom l-iktar parti determinanti imma importanti li nagħtu ċans illi l-edukaturi wkoll qed jagħtu espressjoni ta' ġudizzju fuq l-abilità ta' uliedna. Nżid xi ħaġa oħra wara ta' ma naħseb li għandna ta' Isaac Patch nittama fuq il-linja. Hello? Hello? Għal Isaac Patch, please. Hi. Eva? L-għażla tagħkom għal Isaac hekk jogħġbok? St. Michael, please. St. Michael għal Isaac Patch. Grazzi, Sinjura, komplimenta ġara tajba. Thank you, tanti ħor, thank you. Bye-bye. Grazzi. Melissa għanna lil Jake Cini, u mbagħad wara nċemplu lis-Sinjura għal Janik Kawki Vassallo. Il-grafika ma setax titlesta waqt li nkun qiegħed nagħmel dak it-tluħ tkun lesta qabel. Teknikament ma nafx hekk hux possibbli, aħna m'għandniex dik il-possibilità kellha tkun lesta qabel. Nimmaġina li għal kulħadd hekk. Ma nafx. All right. Mela, qed nistennew it-telefonata għal Jake, jekk jogħġbok. Mela, li kont ħanejt ukoll li jkun hemm aktar fiduċja hija waħda mill-fatturi li probabbilment tgħin ukoll biex kemm jista' jkun anke l-edukaturi don't overdo it. Milli nibda naqra l-emmulaw kultant, jista' jkun li l-biżgħat u l-edukaturi l-għalliema jien għalliem by profession f'dejt għorri differenti imma il-professjoni tiegħi ta' għalliem. Dak li jkun jinkwieta u jibda jitħasseb, jibda jara li jkun ċert li qed jagħmel xogħlu sewwa u dik l-ansjetà xi kultant ir-riżultat tagħha x'ikun. Illi nagħmlu aktar. Għandna espressjoni bl-Ingliż, if I am to err, I err on the side of caution.
U dak li jiġri, illi dak li kun qed jibża jgħidlek minn allura aħjar nagħmel xi ħaġa iktar milli xi ħaġa inqas. Però sfortunatament dak xi ħaġa iktar. Hello, l-għodwa tajba. Hello, bonġu. Għal Jake Ċini, qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom għal Jake jekk jogħġbok? St. Michael School, please. St. Michael għal Jake, grazzi ħafna u l-kumpliment ta' ġranet tajba. Grazzi. Grazzi lilkom. Lilkom ukoll. Issa jmiss is-sinjura li ċemplet l-ewwel għal Janik Kawki Vassallo, ta' ġifieri għalkemm qed taraw hemmhekk il-Matteo fil-verità ħankun qegħdin inċemplu lil Janik Kawki Vassallo għax il-grafika kienet lesta minn qabel, però kif rajtu tluħ tela kif tela tniżlu l-ismijiet wara xulxin hemmhekk kif kienu minn qabel imma polza saret dal-għodu qudiemkom hawnhekk. U Janik għandna nċemplulu qabel Matteo, però ma tagħmilx differenza għax il-postijiet disponibbli xorta jagħtu l-fakultà fil-fatt li l-hom it-tnejn jażlu l-istess kejjel, mill-istess kejjel. Għax parti mill-kritika li ġili nara li kultant ikun hemm ħafna xogħol li qed jintalab. Hello, sinjura, issa ġejna qed nitkellmu flimkien sewwa qed ngħid il-mami ta' Janik. Iva ta' Janik. Tajjeb, ħassar rasek. Ejdenna l-għażla, sinjura. St. Elias, please. St. Elias għal Janik. Tajjeb ħafna, sinjura. U l-kumpliment ġad tajba, ta'? Grazzi ħafna. All right. Tanti, thank you. Grazzi, bye. Wara Janik għanna fil-fatt lil-Matteo Azzoppardi. Għanna l-Matteo Azzoppardi. Waħda mill-kritika li qed nara qed tkun hemm ħafna xogħol li xi kultant qed inħossu li sar ġab żieda ta' xogħol fuq it-tfal tagħna. Ma kellux ikun hekk, m'għandux għalfejn ikun hekk. Kull ma kellu jkun hemm huwa riflessjoni tal-ħidma li ssir matul dawk it-3 snin f'marka li tingħata mill-iskola. Jekk dik fissret żieda ta' xogħol, irridu bil-mod neġġestjaw, irridu naqsuha u ngħinu l-xulxin billi nagħmluha din. Il-kritika kostruttiva hija tajba ejja ma nsawtux xulxin, ta' għax naf kemm mill-partijiet differenti xi kultant jiena d-diskors dal-Marelli insibuha faċli kultant illi nikdbu diskors illi kieku nkunu f'wiċċ dak li jkun probabbilment nomoduh daqsxejn differenti u ngħiduh differenti. Mhux m'għandniex inwasslu ħsibijietna, mela m'għandniex inwasslu ħsibijietna, imma mod u mod kif inwasslu ħsibijietna. Ħalli kemm jista' jkun is-sistema tkompli dejjem titjieb. U konvint illi minna u ftit żmien oħra tindara din ukoll u kulħadd jeġġestja għal dawn il-modelli ta' ħidma differenti. Iħsieb dak kien mhux li jiżdied. Ix-xogħol din hija sistema nazzjonali illi tolqot it-tfal kollha f'skel tal-Knisja tal-Istat, dawk indipendenti bl-istess mod. Hello, għandna familja ta' Matteo Azzoppardi qed ngħid tajjeb bonġu. Iva, bonġu. L-għażla tagħkom No choice, ta' Matteo. Liema, please? No choice. No choice, ġifiri jintkom ħatkunu qegħdin tibqgħu St. Elias College qed ngħid tajjeb, u x'hekk? Iva. Tajjeb, no choice għal Matteo għalina ħatkun retained. Thank you very much. Bye, good day, sinjura. Grazzi. U issa jmiss il-familja ta' Paolo Sapiano. Paolo Sapiano. Baqgħet il-fakultà wkoll ta' ġifieri biex dak li jkun ikun marraf dwarha jekk xi ħadd ikun irid jagħmel suġġetti oħra addizzjonali differenti minn dak li għandu fl-iskola illi jista' jagħmlu bħala private candidate f'dak il-każ kollu żewġ eżamijiet fl-aħħar paper 1 u paper 2 kif kien hemm qabel ukoll għadha hemmhekk is-sistema u meta jiġu biex japplikaw it-tfal għall-low levels tagħhom fil-form 5 mal-mezzek jindikaw dak li jkun għamel suġġett ieħor għax xtaq forsi kif qedna qabel meta ġi biex jagħmel l-għażliet forsi semma għażla u mbagħad wara nibdet xewqa oħra illi ma setax jagħmilha l-iskola jew forsi ma kienx hemm disponibilità tas-suġġett u għamilha għal rasu bajnuna minn barra wkoll nimmaġina hekk. Dak li jkun jista' jagħmel dik l-għażla wkoll jagħmel l-eżami bħala private candidate il-mudell hemmhekk baqa' identiku għalli kien qabel. Tajjeb wisq nistennew ftit
illi tgħaddi il-linja għal Paolo Sapiano. Napprezzaw jekk nżommu ftit ir-ritmu aktar mexxej nota li ġasaru l-10:09 u għadna laqqas wasalna nofs triq, ġifieri qed tieħu ftit żmien il-proċess ukoll. Nippruvaw naqbdu l-familja ta' Paolo Sapiano, kieġobkom? Mela niksru ftit is-silenzju naqbdu tema oħra. Naħseb id-dimensjoni l-oħra li dak li jkun jibda dejjem iżjed jaħseb fuqha matul dawn is-snin li ġejjin ukoll hija l-aspett soċjali tat-tfal, il-ħbieb, il-kuntatti li jkollhom relazzjonijiet li qegħdin jinbnew li llum huma kontinwi għax naħseb il ħajkolli nagħmel telefonata, skużawni x'tiċemplu li hello Father Mark. Natu ftit ċans ta' jekk fil-każ jiddispeċina jkollna nibqgħu mixin nafżawhom jekk ma jtunix tweġiba mill-ewwel konna wara ħanispjega iva mill-ewwel ta' nistennew li tgħaddu lil-linja mbagħad mela. Thank you Father, thank you. Mela jidher li l-familja partikolari qed ikollhom diffikultà biex jiddeċiedu skużawna ma nistgħux nibqgħu nistennew ħajnata ċans sakemm il-persuna tagħmel l-aħħar diskussjonijiet interni, però jekk indumu ikonna skużawni nibqgħu mixjin, naqbżukom u mbagħad tażlu minn dak li jkun fadal fl-aħħar, jiġifieri jkunu preparati, ma nistgħux inżommu li kulħadd jistenna sakemm niddeċiedu tafu kontu ilkom avżati bil-numri ta' disponibiltajiet ta' postijiet, il-grafika li ħin kollu qiegħda tinformakom bil-bidliet nifhmu li mhix deċiżjoni żgħira imma rridu ngħinu xulxin biex kemm jista' jkun il-proċess ikun mexxej. Inna deġa diversi minuti nistennew, qed nagħtu l-iftaħ ftit ċans hekk fil-każ nagħti istruzzjonijiet biex nimxu għall-isem li jmiss. Qed nistenna tgħaddi l-linja għal Paolo Sapiano għall-aħħar minuta jew tnejn hekk fil-każ jiddispeċini jkolli ngħaddi għall-isem li jmiss. Nitlob il-kooperazzjoni, skużawni forsi tarawni antipatku daqsxejn qiebes, imma ma nistgħux nibqgħu hawnhekk. Sal-lejla rridu ntemmu dal-proċess f'ħin illi huwa raġunevoli għal kulħadd dan nofsinhar ta' dalgħodu. U l-postijiet huma dawk li huma qed taraw hemm għażla tajba ħafna ta' skejjel disponibbli. Irridu nkunu għamilna l-homework tagħna minn qabel mhux illum. Biex ikollna priority, idealment il-postijiet kollha li jkun hemm available inti f'moħħok ta' fara. My ranking order hija di. If this is available, I'll go for this. If this is not available, I'll go for the next. U nibqa' miexi. Importanti li dak li jkun ikun prepara ftit ruħu. Hello, Paolo Sapiano, please. Yes, Paolo Sapiano. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? Mela, jiena decidejt inħalli no choice. No choice. Okay. Nibqa' fil-waiting list. Tajjeb, ħafna dikom bat indikanna fil-reġistrazzjoni. Grazzi Sinjura, komprenna ġad tajba. Thank you. Thank you lilkom. Kif għamlet is-Sinjura tafu wkoll li din hija għażla oħra tistgħu tagħmlu illi intkom ma tkunx tixtiequ tesprimu għażla minn dawk l-iskejl li jkun hemm available hemmhekk tgħidulna no choice meta mbagħad tirċievu l-email min-naħa tagħna li fiha tindika no choice u tkunu qegħdin
tikkonfermaw dik, kunu tistgħu tażlu li tibqgħu fuq il-waiting list ukoll biex f'każ li jkun hemm disponibilità ta' skola li jintkom kellkom aktar xewqa għalija tkunu tistgħu tmorru hemmhekk. Imma anke f'dak il-każ importanti li fil-priority tagħkom iddaħħlu n-not li tisma' jiena if it's not these schools, it's no other choice, so nkunu preparati, please. Napprezza ħafna, ta' Mela, qed nistennew it-telefonata għal Mason Ray Carr, please. Għal Mason Ray Carr. Mela dwar ir-relazzjonijiet kont qed ngħid. Għall-ewwel parti ħatkun più o meno dak li konna mdorrijin sissa. Għalkemm ninnota li l-iżvilupp ta' tfal minn ċertu aspetti partikolarment sar iseħħ iktar kmieni. Speċjalment il-bniet aktar mis-subien. Nara li ċertu diskors aktar ta' kabbarija normalment konna nistennewh ċertu tip ta' groupings ta' tfal qed jibdew iseħħu aktar kmieni. Hello? Hello, bonġu għal Mason Ray Carr. Yes, please. Good morning. L-għażla tagħkom għat-tifel, please. St. Michael. St. Michael għal Mason. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you, good day. Lilkom, grazzi. Huwa fenomenu illi probabbilment miġjub anke mid-dinja li qegħdin ngħixu fiha, mit-teknoloġija, mill-medja soċjali. Però dak li konna naraw qabel jibda jinbet. Normalment ta' dawk it-13 sena faċilment illum nibdew naraw jinbet anke ta' 11 u ġieli ta' iżgħar. Allura anke ċertu dinamiċi, ċertu diskorsi li jibda jqum għall-tfal. Huma exposed ħafna iżjed. Hello? Hello, bonġu, sinjura. Għallijiem Mifsud Muscat. Bonġu? Bonġu. Iva. L-għażla tagħkom jekk jogħġbok? St. Michael School, please. St. Michael għallijiem. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Tanti ħollilkom hi, thank you. Grazzi. Mela, wara tal-jiem għandna fil-fatt għal-familja ta' Matteo Bonit. Matteo Bonit. Jiena li nista' nirrakkomanda naf li l-kilba għal-mobile tiġi minn kmieni u jista' jkun li wliedkom ġaj kollhom il-mobile f'idejhom. Hello, bonjour. Hello, bonjour, sinjura, għal Matteo Bonit, am I right? Iva, yes. L-għażla tagħkom Della ta' skola Sala, jekk jogħġbok? Della Sal. Della Sala għal Matteo. Tajjeb ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Lilkom ukoll, grazzi. Grazzi. U minix ħan idħol fil-mertu ta' meta għandhom ikollhom jew ma jkollhomx mobile disponibbli tfal għax nifhem li hemm realtajiet li jitolbu illi jkollhom mobile kultant minn kmieni ħafna għalhekk kull familja tittamel deċiżjoni tagħhom li nirrakkomanda però huwa li il-medja soċjali tafu li hemm age limits minn meta suppost ikunu jistgħu jirreġistraw fuqhom ejja ma nħallux illi l-ewwel tidħol iħsieb li nista' nqarraq li nagħti identità falsa biex ikolli aċċess għal profile fuq medja soċjali. Qed tiffalsifika ruħek. Qed jinbet il-ħsieb mhux ġenwin mhux tajjeb fuq liedna m'għandniex nappoġġjaw dak it-tip ta' attitudni. Ma nafx hekk hemmx il-familja ta' Jan Bonannof fuq il-linja? Iva. Bonġu, sinjura. L-għażla tagħkom għal Jan hekk jogħġbok? Bonjour. St. Michael School, please. St. Michael School. Grazzi ħafna, sinjura. Ġodha tajba. Grazzi, ġurnata tajba, thank you. Lilkom, grazzi. Grazzi. X'ħin tidħlu fuq il-linja miegħi għejduli hello, tiddejqux tinterrompuni. Jiena inkun qed nuża dal-ħin biex l-ewwel qed nikser is-silenzju x'inkella nispiċċaw f'muta u jkun ta' dwejja għal kulħadd. U tieni ħaġa biex kemm jista' jkun naqsmu ftit ħsibijiet li nittama b'xi mod jistgħu jkunu utli għalikom. Qed nistennew tgħaddi l-linja għal Adam James Vella.
għal-Adam James Vella, ma kif kontet ngħid. Naraw li jkunu waslu għall-età illi il-medja soċjali tippermetti, naf li hemm platforms illi saru jippermettu minn qabel, u din qed ngħidu għax il-medja soċjali waqqat il-boundaries kollha illi tfal kellhom illi aħna għandna imma tfal huma aktar vulnerabbli minna għal protezzjoni ġewwa l-erba' ħitan tad-djar tagħna. Fejn aħna dejjem konna esposti għac-challenges, għad-diffikultajiet illi il-bini ta' relazzjonijiet iġġib magħha hemm isbuħija fiha. Imma nafu li hemm ukoll xi diffikultajiet li niltaqgħu magħhom fl-etajiet li qegħdin nikbru partikolarment. Tul ħajjitna kollha ma meta nkun qegħdin nikbru ma nkunx preparati għadna biżżejjed għalihom. U qabel konna meta nkunu d-dar, għall-inqas tgħid jekk inqalat kwistjoni l-iskola ma xi ħadd, jekk inqalat kwistjoni ma xi ħadd barra x'imkien f'xi attività, inġbart id-dar and you feel safe. Illum m'għadux dak il-każ, illum dan id-device ġab ħafna titjib f'ħajjitna, ġabilna ħafna opportunitajiet, però minn dan l-aspett ġab riski ġodda wkoll. Illi tajjeb inkunu aware tagħhom għax id-diffikultajiet li tfal ikunu qegħdin jgħixu barra minn djarna jidħlu ġewwa djarna u ma nkunux nafu neċessarjament fi-skit ta' kamrithom fil-kamra tal-banju x'jista' jkun għaddej fuq dak id-device. Għalhekk importanti li nħallu d-dialogu għaddej u kemm jista' jkun nagħmlu lil nafusna disponibbli għat-tfal tagħna. M'għandix wisq pariri x'nista' nagħti ħlief wieħed. Kull meta naraw bidla f'uliedna illi mhijiex ġustifikabbli minn xi ħaġa li ġrat li nafu biha, f'dak il-każ xorta għandna nindirizzawha ma nafu dwar xiex. Ma meta naraw bidla fl-attitudni fit-tfal tagħna illi seħħet abruptly mingħajr ma nafu mqar li kellna amorin id-dar u mitilna, dak huwa raġuni biżżejjed għalfejn ikun hemm bidla ċertu attitudni. Naħseb wara ġieli jkunu affarijiet ħafna kbar minn hekk. Imma jekk ma jkunx hemm xi ħaġa nistgħu nifhmu naraw bidla, ejja nifhmu iktar, ejja nistaqsu, ejja nuru li aħna qegħdin hemm lesti biex nisimgħu, biex nifhmu. Dak li hu tajjeb nsejħulu tajjeb, dak li hu ħażin nsejħulu ħażin, dak li qiegħed x'imkien on the shades of grey minn naħa jew oħra nikkunsidraw għal dak li hu għax mhux kollox totalment abjad totalment iswed mingħajr ma nagħmlu fass. Ejja nħallu lil uliedna dejjem iħossuhom komdi li jiġi jgħidulna mhux għax anke jekk forsi m'għamlux xi ħaġa tajba ħanejdulhom proset għax m'għandniex nagħmlu hekk. Jekk kien hemm xi ħaġa li seħħet min-naħa tagħhom li mhijiex tajba, tajjeb inkunu ċari u nikkoreġu. Imma mhux b'mod u maniera li naqtawlhom qalbhom li jgħidulna darb'oħra, li jispiċċaw jingħalqu fihom infushom u ma jaqsmux magħna id-diffikultajiet li jista' jkun qegħdin jgħixu. Jista' jkun mhux bil-forsi għax ikunu naqsu huma. Jien indimejta qed inkompli nitkellem, però ma nafx hekk għandniex il-familja ta' Adam James Vella magħna jekk qegħdin hemm, please kellmuna tajjeb. Nerġa' nirrakkomanda jekk iġobkom li tgħinuna fil-għażliet tagħkom biex kemm jista' jkun nżommu ftit iktar ritmu ta' ġieli ma jkunu naqsu xejn uliedna, ġieli jkunu vittma ta' ċirkustanza u anke min forsi jkun a perpetrator ejja nifhmu li huwa persuna wkoll huwa jista' jkunu uliedna li jkunu perpetrators ta' oħrajn u li b'xi mod qed jintlaqtu minn xi ħaġa oħra għandhom bżonn għajnuna huma wkoll mela noqogħdu attenti li ma nużawx kemm hu possibbli diskors illi jkun vjolenti anke fuq oħrajn għax diskorsna jista' jkun vjolenti xi kultant. Imma nippruvaw ngħinuhom jifhmu l-tfal. Illi there's nothing to be ashamed of, jekk ġara xi ħaġa ejja nitkellmuha, ejja naqsmu ħsibijietna ma' xulxin. Hello. Hello. Hello, hi, Bonġu. Bonġu, għal Adam James Vella, qed ngħid tajjeb? Iva, Stella Marit, jekk jogħġbok. Erġa' repetili, please.
Stella Maris, please. Stella Maris għal Edin James Vella. Grazzi ħafna sinjura, komplementa ġaħat tajba. Tajjeb, issa jmiss il-familja ta' Owen Camilleri. Owen Camilleri. F'każ li intkom ikolkom diffikultà biex titrattaw ma' xi ħaġa li jkun qed jiġi mwassal lilkom minn uliedkom, dejjem il-punt ta' riferiment tagħkom huwa l-iskola. Il-kap tal-iskola li mbagħad hu jiddireġikom jew hi tiddireġikom lejn il-persuni li jkun hemm responsabbli biex jassistukom fuq dak li jkun qed jiġi trattat f'dik il-kwestjoni. Dan fejn jiġu l-aspetti soċjali anke fejn jiġu aspetti oħrajn akademiċi. Hello? Hello? Bonġu, sinjura, għal Owen Camilleri qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael għal Owen Camilleri. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi inti. Grazzi, grazzi. Tajjeb issa għandna par ieħor ta' tewmin għandna lil Zach u Noah Kiċer de Gwara illi fil-fatt ġa għandhom post ġewwa skola imma ħajraw jekk se jkun iżommu dik jew jagħtuna għażla oħra. Hello. Hello. Qed nistennew tgħaddi l-linja għall-ġenitur ta' Zach u Noah Kiċer de Gwara. Tajjeb. Hello. Hello. Hello, bonġu, sinjura. Għal Zach u Noah, qed ngħid tajjeb? Bonġu. Bonġu. Iva. L-għażla tagħkom, please? St. Michael, please. St. Michael School għal Zach u Noah. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi. Grazzi. Lilkom ukoll. U hekk wasanna għal Luke Bsajla. Luke Bsajla. Kont qed insemmi mela illi meta jkollna bżonn inkellmu lill-kap tal-iskola. Ħatgħaddi l-linja naħseb ma' Luke, mill-ġenitur ta' Luke. Bonġu. Hello. Hello, good morning. Bonġu. Bonġu, bonġu. Għal Luke Bsajla qed ngħid tajjeb. Konferma. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael's School. St. Michael School għal Luke. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Tanti ħollilkom. Grazzi ħafna, grazzi. U issa jmissil Kieran Gawci. Kieran Gawci. Mela kif kont qed ngħid, hija dejjem inżommu lill-kap bħala punt ta' riferiment. Jew min huma jindikawna bħala l-persuna li għandna nikkuntattjaw għax jaf ikun hemm min biex kemm jista' jkun jagħmluha manageable għalihom ukoll jgħidu n-nies ma kellmu lil dan id-deputy head jew dil-persuna. Hello, għal Kieran Gawci. Hello. Hello, Iva, please. L-għażla tagħkom? St. Michael, please. St. Michael għal Kieran. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you ħafna. Lilkom. Lilkom ukoll, thank you. Grazzi. Issa għandna lil Matthew Kallus. Fil-fatt ġa għandu skola oħra wkoll, naraw jekk Matthew x'ħajżhom dik l-iskola jew u se jkun qiegħed jagħżel skola differenti. Kemm jgħaddu familjari. Dan importanti wkoll nagħmluh anke meta jkun hemm xi forma ta' nuqqas taqbil.
ġili jkollna telefonati aħna bħala segretarjat ta' xi ġenituri li ma jkunux kuntenti b'xi ħaġa li jkun seħħ l-iskola minn xi għalliem jew learning support educator jew xi ħadd mis-senior management. U jkunu kellmu lilna qabel ma jitkellmu l-iskola. Hello? Hello? Bonġu, għal Matthew Kallus? Hello, bonġu. Iva, qed nitkellem ma' fisem. Tajjeb, l-għażla tagħkom għal Matthew jekk jogħġbok? Hello? No choice, ta. No choice, ħażommu Savio College għal Matthew mela. Tajjeb ħafna. Iva. Tajjeb, grazzi u komplimenti ġar tajba. Nota tajba. Bye, thank you. Ciao. Tajjeb, wis. U issa jmiss tawmin oħrajn fil-fatt għandna lil Zejn u Dejl. Nistennew tgħaddi telefona ta' Zejn u Dejl Grek. Qegħdin bil-mod noqorbu lejn nofs imma għadna ftit lura. F'każijiet kif spjegajtilkom li ċemplu lilna qabel ma jkunu fil-fatt tkellmu mal-iskola, aħna nirreferuhom mill-ewwel lejn l-iskola nerġgħu ma jagħmilx sens li aħna b'xi mod nidħlu intermedjarji meta nkunu għadhom l-iskola qas jafu. Hello, bonġu għal Zejn u għal Dejl. Yes, bonġu. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? Dalla sal college, please. Dalla sal għal Zejn u Dejl Grek mela. Grazzi ħafna. Grazzi, good day. Tajba, bye, thank you. Apparti li tajjeb tifmu li ussa forsi kif nispiċċa minn dil-parti nispjega wkoll l-istruttura tagħna bħala skejjel ta' Knisja. Aħna niddialogaw mal-iskejjel, ma nordinax lill-iskejjel. Kull skola hija entità legali għalija se nispjegaħilkom ftit. Imma parti minn hekk ir-rispett professjonali wkoll jitlob illi jekk hemm diffikultà disgwid fuq livell ta' skola l-ewwel m'għandu jkun qed jiġi interpellat huwa l-kap tal-iskola. U bi prudenza qed li jkun jaqsam l-ilment tħassib illi għandu fuq dak li jkun qiegħed jiġri u jipprova jsib soluzzjoni bl-għajnuna tiegħu jew tagħha. Qabel ma fil-fatt jiġu involuti persuni esterni kif aħna minnaħa tas-segretarjati jew persuni oħrajn mill-awtoritajiet ċivili li fl-aħħar mill-aħħar xorta jerġgħu jibgħatukom lura għandna nieħdu l-affarijiet pass pass f'każ li ma tasalx. Minn ma l-iskola mbagħad bil-qalb kollha iva itolbu l-appoġġ tagħna u nippruvaw nidħlu bħala intermedjarji ta'. Naħseb li l-prudenza u d-deċenza hekk titlob imma qed nirrakkomanda biex dak li jkun kemm jista' jkun iżomma quddiem għajnejh f'rasu. Qed nistennew li tidħol linja għal Mattias Sherry. Mattias Sherry. F'każ li qed intisimgħu xi grinder jew chaser ma nafx x'inhu jaqta'. Hello, good morning. Hi, bonġu. Għal Mattias Sherry l-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael School, please. St. Michael School għal Mattias. Grazzi ħafna, Sinjura, komprenġa tajba. Grazzi ħafna, good day. Bye, thank you. Kif qed naraw fil-fatt sissa li għalqu għadhom biss Savio u St. Aloysius hemm dara salli naqsu konsiderevolment il-possibilitajiet ta' postijiet fadal biss 2, St. Albert fadal 5, St. Elias 25, St. Michael 29, Stella Maris fataħtax il-post ukoll għad għandkom diversi għasliet disponibbli għalikom qed nistennew tidħol il-linja għal Jesus Paulus Montfort. Żammit nimmaġina x'żemm għandi bissa ma qegħdinniex fil-ispazju disponibbli. Hello, good morning. Good morning. Għal Jesus? Yes. Yes, your choice for Jesus, please. Stella Maris, please. Stella Maris għal Jesus, tajjeb ħafna, grazzi ġara tajba.
Thank you. Thank you. Thank you, good day, bye-bye, thank you. Tajjeb, u issa jmiss lil Aiden Borch. Aiden Borch, ekku zammit kien kelli fuq grafika mekk tajt naraħ. Aiden Borch. Mela, bħala struttura. Aħna nitkellmu bħala settur, l-settur tal-iskejjel tal-Knisja. U il-poplu hemm barra ħafna drabi meta tgħid tal-Knisja kollox tal-Arċisqof. Hello. Hello, bonġu, fil-fatt mhux hekk issa nispjegalkom. Bonġu. Mela, il-mami ta' Aiden Borch qed ngħid tajjeb, Sinjura. Iva. L-għażla tagħkom għal Aiden hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael għal Aiden. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi ħafna, ġurnata tajba. Lilkom, grazzi, bye. Fil-fatt mhuwiex hekk. Is-settur jinġib flimkien iva mill-Arċidjoċesi u mid-Djoċesi ta' Għawdex għall-iskejjel ta' Għawdex, imma fil-fatt huwa ftit aktar kompless minn hekk. B'distinzjoni mis-settur tal-Istat fejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni ċentralment jimpjega u jibgħat il-ħaddiema kapijiet ta' skejjel, edukaturi, clerical staff, nies li qed jieħdu ħsieb l-indafa tal-iskola, maintenance, jibgħathom miċ-ċentru fl-iskejjel għalhekk l-iskejjel tal-gvern huma satelliti biex ngħidulhom hekk tal-istess ċentru. Hello, good morning. Hi, bonġu. Bonġu, għal Jake Zammit qed ngħid tajjeb, Sinjura. Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael għal Jake. Grazzi ħafna u l-ġurnata tajba, Sinjura. Thank you very much. Bye. Bye. Fil-fatt dak mhuwiex il-każ għall-iskejjel ta' Knisja. Skejjel ta' Knisja skont kif toddhom imma ngħidu għandna ftit fuq minn 50 skola. Kull skola hija entità legali indipendenti waħda mill-oħra. U kull skola hija illi timpjega n-nies tagħha, illi tirrispondi għalija nfisha. Imma niġu flimkien bħala settur se nispjega kif. Hello, bonġu, għal Dejan Badakino Romano. Yes, see you. St. Michael, please. St. Michael għal Dejan, grazzi ħafna, Sinjura, u l-komplimenta ġaħat tajba. Thank you, thanks. Bye. Grazzi, bye. U issa jmiss lil Kurt Grech. Ta' ġifieri kull skola tal-Knisja, u nispjega anke fuq l-owners tagħhom, hija independent one from the other. Niġu flimkien l-ewwel nett mill-valuri komuni illi nħadmu bħala underpinnings, għalkemm kulħadd għandu mbagħad l-ethos tiegħu partikolari, il-karattru tiegħu partikolari li ħafna drabi huwa ispirat mill-fundatur u mill-ordni ta' dik l-iskola, però kollha kemm aħna bħala skejjel ta' Knisja il-bażi tagħna huma l-valuri kattoliċi. Hello. Bonġu, għal Kurt Grech. Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Elias. St. Elias għal Kurt. Grazzi ħafna, Sinjura, ġurnata tajba. Thank you, good day, bye. Lilkom, bye. Thank you. Għal Andreas Xerri issa jmiss. Mela, għandek il-valuri komuni. Imma hemm mbagħad ukoll rabtiet legali ta' ċertu tip. Mingħajr ma nidħol fid-dettall żejjed fl-istorja, però ħafna minnkom jista' jkun li mhux kulħadd mill-etajiet ta' ġenituri ta' tfal ta' dil-età jista' jkun li jew kontu għadkom żgħar ħafna jew saħansitra anke jista' jkun kontu għadkom ma twilidtux. Imma fl-modi sa qabel fil-fatt in-1990 jew ftit qabel hekk ukoll, l-iskejjel ta' Knisja kienu skejjel privati. Skejjel ta' Knisja kienu skejjel selettivi, tmur hemmhekk. Jekk tkun tista' tgħaddi imħabba mill-eżami ħafna minnhom kellhom eżami, mhux kollha ma ħafna minnhom kellhom eżami biex tidħol. Imma jekk kellek il-mezzi biex tħallas għal tuition fees. Imbagħad kien hemm dialogu sħiħ illi kien sar illi wassal għal ftehim illi kien ġie firmat fil-91 bejn il-Gvern u s-Santa Sede, il-Vatikan. Hello, bonġu.
Għal Andreas Sherry. Hello, bonjour. Bonġu. Iva, Saint Elias, please. Saint Elias għal Andreas. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġarat tajba. Grazie. Good day, bye. Grazzi lilkom. U dan il-ftajim tan-91 għamel bidla radikali bil-mod kif l-iskejjel ta' Knisja joperaw f'pajjiżna. Għaliex minn dakinhar law l-iskejjel ta' Knisja ma baqgħux fi paying schools, il-Knisja kienet tat diversi proprjetajiet lill-Gvern Malti, lill-Istat Malti, dakinhar tant kienu nataw proprjetajiet li fil-fatt fit-30 sena plus li għaddew minn mindu kien sar dak il-ftajim għadhom qassaru trasferimenti tal-proprjetajiet kollha illi kienu ingħaddew mill-Knisja lill-Istat Malti u l-Istat kien obbliga ruħu in exchange fost affarijiet oħrajn illi jagħti r-rimbors tas-salarji tal-persuni kollha neċessarji biex jiġu operati l-iskejjel tal-Knisja. Għalhekk l-iskola qed tħaddem in-nies qed tagħżilhom u qed timpjegahom tħallashom però qed tirċievi r-rimbors ta' dawk is-salarji kważi tal-impjegati kollha jkun hemm xi ftit illi żżid l-iskola min-naħa tagħha illi jkunu ġejjin min-naħa tal-Istat. Dak ir-rimbors irid jingħata illi jkun paragonabbli għal dak li l-Istat għandu fl-iskejjel tiegħu. Hemm eżerċizzju li jkun għaddej partikolarment fl-żmien tas-sena, imma kontinwament b'xi mod biex jiġi assikurat illi Hello, good morning. Hello, bonjour. Bonġu, il-mami ta' Nathan, Kimirri. Iva. L-għażla tagħkom għal Nathan, please. Saint Michael, please. Saint Michael għal Nathan, tajjeb ħafna Sinjura ġurnata tajba. Thank you, Lilkom. Lilkom, grazzi. Tajjeb, u issa qed nistennew għal Noa Ċilja. Xej feedback. U bis-saħħa hekk. L-iskejjel ta' Knisja ma baqgħux jistgħu jitolbu it-tuition fees, jitolbu biz donation. Kif tafu li l-iskejjel hemm min aqqas jitlob donation jilqaħħa jekk tingħatalhom hemm min ma jitlobix, imma diversi iskejjel ta' Knisja jitolbu id-donazzjoni li hija permissibbli anke minn dan il-ftehim li kien intlaħaq fin-1991. Donazzjoni li kif tafu tajjeb hija ferm anqas minn tuition fee illi kieku tkopri l-ispejjeż, più o meno naħseb għas iġib 10% ta' dak li huwa tuition fees fi skejjel oħrajn indipendenti lokali li huma neċessarji, ġifieri mhux qed illum l-iskejjel indipendenti tal-miżati li huma għandhom għax l-ispejjeż li għandhom biex jirnexxielhom imexxu l-iskola l-impjegati kollha u l-ispejjeż biex iżżomm skola huma kbar ħafna, però dak li benefikajna x'anke jiena bħala ġenitur. Gawdejt minn dan, hello, bonġu, għandna l-familja ta' Noa? Le, jidher li le. Nistennew li forsi jkollna fuq il-linja il-familja ta' Noa Ċilja. Jidher li rġajna għandna diffikultajiet. Hello, Fade Mark. Mela. Iva. Tajjeb, fidejja, thank you. Ciao, ciao. Mela rġajna għandna l-istess diffikultà biex tgħaddi l-linja tas-sinjuri għalhekk ħanċempillhom jiena minn fuq il-mobile tiegħi. U l-sinjuri familja ta' Noa Ċilja kemm ninfurmawkom qed inċempilkom jiena ħadd tkun qed instemmu mill-ewwel live on air. Malli taqbdu. Hello. Hello, good morning. Il-mami ta' Noa Ċilja, please. Iva. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Noa, please. Saint Michael, please. Saint Michael għal Noa tajjeb. Ħafna sinjura komplimenta ġalat tajba. Thank you very much. Thank you, good day, bye bye. Tajjeb, u issa jmiss il-din Kamilleri. Ta' ġifieri milli naf jiena jidher li l-ogħla donazzjoni li qed tintalab minn numru ta' skejjel tagħna jidher li ta' xi 600 a year illi jkopru xi ftit mill-ispejjeż laqqas kollox ma jkopru mill-ispejjeż li jkun hemm mal-upkeep tal-iskola dwar tista' timmaġinaw il-kontijiet tal-utilities tas-servizzi fl-iskola kemm ikunu għaljin aħseb wara biex dejjem tuħsib il-maintenance u tipprova ttejjeb to keep up anke mill-iżviluppi li jkunu għaddejjin madwarna. Għandna l-familja ta' din Kamilleri fuq il-linja.
Iva, bonġu. Bonġu. St. Michael School, jek joġbu. St. Michael għal din, grazzi ħafna u l-kompliment ta' ġurnata tajba. St. Michael, grazzi. Grazzi lilkom, grazzi. Il-fatt li donazzjoni tfisser li mintomx obbligati għax ta' donazzjoni. Però nħeġġeġ illi sakemm ma jkunx hemm affarijiet illi vera jillimitawkom milli tagħmlu dik id-donazzjoni f'dak il-każ tajjeb li tfehmu lill-iskola u taqsmu magħhom b'konfidenzjalità. Ir-raġuni għaliex intkom qegħdin f'sitwazzjoni fejn dik id-donazzjoni ma tistax tagħtuha ma fejn nistgħu ejja napprezzaw li dik il-kontribut min-naħa tagħna hija meħtieġa biex jirnexxina lill-iskejjel inżommuhom kemm jista' jkun aġġornati għal bżonnijiet tal-lum. Ma nafx kemm idkom midħla mal-istabbilimenti fiżiċi fl-iskejjel tal-iskejjel f'Malta minn minnkom mar dal-aħħar f'xi iskejjel tal-Istat. Ma niddejjaqx ngħid illi fiżikament ħafna minnhom huma kważi state of the art illum, ġifieri joffru ħafna amenities u ħafna riżorsi biex l-iskejjel tagħna jirnexxinna nżommu dak it-tip ta' livell titlob ħafna investiment l-istat mhuwiex obbligat li jgħin lill-iskejjel biex itejjeb l-ambjent fiżiku dak huwa l-iskejjel illi jridu jieħdu ħsieb bid-donazzjonijiet li nirċievu. L-istat obbligat jgħin fejn jiġi riżorsi umani mhux għall-ambjent fiżiku. Sewwa ġifieri ejja nifhmu dak il-kontribut żgħir. Skużawni qed nenfasizza ma huwa żgħir ħafna meta naraw x'servizz inkunu qegħdin nieħdu li jiswa ħafna eluf. Napprezza jekk inkunu nistgħu nagħtuh min ma jistax tiddejqu xejn, spjegaw u ma jkollkom l-ebda diffikultà l-iskejjel jifhmuha anzi. Hemm minnhom qed ngħidilkom aqas li jitolbu xejn min-naħa tagħhom. Dorian Nikolaj Borzov, we're awaiting someone for Dorian Nikolaj Borzov. Ta' mela kont qed ngħid hemm dal-ftehim li jġibna flimkien u dal-ftehim rabat ukoll mbagħad benefiċċju ġdid għall-impjegati tal-iskejjel tal-Knisja li huwa benefiċċju assigurazzjoni li il-kundizzjonijiet tagħhom, inkluż is-salarji u hekk tagħhom se jkunu dejjem jirriflettu dawk tal-counterparts tagħhom li huma impjegati fis-settur tal-Istat. Allura minħabba f'hekk aħna bħala ftehim industrijali għandna wieħed kollettiv mingħalkemm kull skola hija skola indipendenti waħda mill-oħra, imma għandna ftehim wieħed kollettiv li jġibna flimkien mal-union tal-għalliema fejn jiġu l-kundizzjonijiet tax-xogħol il-paga tkun determinata fl-istess agreement imma li jsir ma l-istatu jiġi rifless minħa tagħna. Għandna xi diffikultà biex naqbdu mal-persuni jew inkella biex il-persuni jażlu. Okay, mela, once again I'll repeat this in English just in case there is a language barrier as well. In case my colleagues are currently in contact with the family and there is a difficulty in choosing from whichever school is currently available, may I kindly remind that we have only a few minutes available for this choice to be made, otherwise we will have to skip and move on to the next person on roll, in which case then we would call back again the family and offer whichever school is available at that time. We check with Father Mark. Hello, Father Mark. Agreed. Thank you very much. Yes, ħanimxu, thank you. Mela, kif konna qegħdin ngħidu fil-fatt dispjaċiri familja għadha ma waslitx konklużjoni. Once there has been no choice at this point made by the family of Dorian Nikolaj Borzov, we are proceeding on to the next name, whichever school is available at that point, at the end of the choice will be given to the family of Dorian currently. Ħanikteb nota illi parents could not decide when called u għalhekk. Yes, Hello? Yes. Hello, il-familja ta' Luka Azzoppardi. Hello? Iva, Luka L-għażla tagħkom għal Luka jekk jogħġbok? Iva, St. Michael School. St. Michael School għal Luka. Grazzi ħafna, Sinjura. Iva. Komplimenta ġara tajba. Grazzi, ġodda tajba, thank you, Grazzi bye. lilkom, bye, thank you. Tajjeb, wis, mela.
sakemm ma jkunx hemm il-familja li satwet jiddeċidu jidħlu minn dak li jkun hemm available, in the meantime imiss il-familja ta' Adam Spiteri li fil-fatt ġa għandhom skola għal Adam però qed jaraw jekk hux se jkun jagħtu skola oħra minn dawk disponibbli bħalissa. I kindly ask for the cooperation of everyone who is currently following this morning's session for the registration of their kids. I do appreciate that it's not always easy to decide, but your cooperation is necessary so we may proceed in a timely manner. It has been already a couple of hours since we have started this session and we are still way behind from the closure of today's registration. So please kindly cooperate by being prepared with your choices. Hello? Hi, bonġu. Bonġu, għal Adam Spiteri qed ngħid tajjeb? Ekku, Adam Spiteri, ekku. L-għażla tagħkom, please. St. Michael, jekk jogħġbok. St. Michael għal Adam, grazzi ħafna sinjura, komplementa ġad tajba. Thank you very much, good day. Grazzi lilkom, bye, thank you. Mela xi ħadd mill-familja jew mill-ġenituri jew minn hemm qed jirrappreżenta lil Zek Briffa. Hello? Hello, Bonġu. Il-mami ta' Zek Briffa? Iva, l-mami ta' Zek Briffa. L-għażla tiegħek jekk jogħġbok, sinjura? St. Elias, please. St. Elias għal Zek. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġara tajba. Grazzi lilek, santiħor. Grazzi, saħit. Bye, thank you. U issa jmiss il-Fabio Camilleri. Fabio Camilleri. Tagħmilha kif kont qed ngħid. Għalhekk niġu flimkien imbagħad bħala settlu l-lemet bħala valuri. Hello. Hello, good morning. St. Michael's, please. St. Michael for Fabio Camilleri. For Fabio Camilleri, yes. Okay, agreed. St. Michael for Fabio Camilleri. Thank you very much. Have a nice day. Thank you very much, sir. Same to you, sir. Thank you. Bye, good day. L-ewwel qabel kollox bħala valuri. Hemm teknikalitajiet oħrajn ta' ġifieri anke fil-ftehim kien hemm ir-rabta illi kull skola tal-Knisja trid tiġi rikonoxxuta mill-ordinarju ġifieri mill-list of ta' dioċesi bħala skola tal-Knisja biex tidħol bħala parti minn ftehim għalhekk l-Arċisqof ikun qed jirrikonoxxi lill-iskejjel bħala skejjel tal-Knisja biex ikunu jistgħu jkunu parti minn dil-familja u l-isqof Tgħawdex ikun qed jirrikonoxxi lil dawk l-iskejjel Tgħawdex biex joperaw bħala skejjel tal-Knisja wkoll. Ma dawk huma dettalji mhux daqshekk għadhom ikun differenza lilkom. Hello Bonġu, il-familja tal-Lijiem De Battista? Bonġu. Bonġu. Iva. L-għażla tagħkom għal-Lijiem hekk jogħġbok? St. Michael School, please. St. Michael għal-Lijiem, grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġara tajba. Grazzi lilkom, thank you, bye. Grazzi ħafna, bye, good day. Mbagħad imiss Andrej Zammit. Ma daqet ngħidu għax ħafna jaħsbu li l-iskejjel tal-Knisja joperaw bħal dawk tal-Istat imma is-sitwazzjoni totalment differenti. In layman's terms, jiena minix il-boss tal-iskejjel jew tal-kapijiet tagħhom, assolutament dawk kollegi tiegħi. Nitkellmu ngħinu xulxin. Hello, l-odwa tajba. No, Bonġu. Bonġu, għal Andrej Zammit qed ngħidu tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael hekk jogħġbok. St. Michael għal Andrej tajjeb ħafna sinjura u l-komplimenti ġara tajba. Grazzi ħafna. Grazzi Bye bye. Grazzi. Grazzi. U issa jmiss il-Kai Despot illi fil-fatt ġa għandu għażla jista' jkun jagħmlu għażla oħra jew inkella no choice u jżommu l-iskola li għandhom. Daqet nispjegah l-ewwel biex nenfasizza l-importanza anke legali illi
parti ta' rispett kif spjegajna l-ewwel intkom dejjem tirreferu lejn l-iskola tagħkom. U t-tieni biex tifhmu illi fil-waqt is-segretarjat qiegħed hemmhekk anke biex jgħin, jikkoordina, jagħti gwida, appoġġ, jimmedja fejn hu neċessarju, però ma jistax jien daħal aktar minn tant ma nistgħux nagħtu ordni lill-iskola fuq ħaġa jew oħra sakemm ovvjament ma jkunx hemm xi ksir ta' drittijiet jew regoli tal-pajjiż. Hello? Ma daħlitx il-linja. Tifhmu li jekk ikun hemm ksur ta' liġi, ksur ta' parametri li huma mistennija minn kulħadd, hemmhekk iva l-attenzjoni tinġibed u anka l-istat għandu l-organi tiegħu li jista' jintervjeni biex jiġu indirizzati ċertu diffikultajiet. Għandna wkoll u nagħtu każ ħafna parametri ċari ħafna biex nieħdu ħsieb is-salvagwardja ta' tfal, partikolarment tal-minuri, u hemmhekk nimxu bla kantunieri, nimxu b'mod rigorus ħafna fuq xulxin. Nżommu xulxin accountable fuq dak kollu li jkun qiegħed jiġri. Però linja ġenerali affarijiet li jinqalgħu naf mhux bidniex it-teacher kif għamlet dik il-lezzjoni, il-homework mhux qed nikkorreġu sew jew daw it-tip ta' diffikultajiet jew kellna xi daqsxejn ta' diffikultà ma' tfal oħrajn jibda jinbet ħanuża l-kelma l-kemm mhux dejjem tintuża b'mod appropjat imma jibda jinbet xi elementi ta' bullying. Hemmhekk dejjem titkellmu mal-iskola. U anke jekk ma nkunux qegħdin bil-fors nifhmu lil xulxin ejja nagħmlu dak l-isforz illi naslu għal qbil bejnietna qabel ma ninvolvu s-segretarjat. Segretarjat jista' jinvolvi ruħu, jista' jgħin, jimmedja, però ma jistax jindaħal fit-tmexxija tal-iskola u jagħti ordnijiet. Mhuwiex il-mod ta' kif jaħdem is-settur tal-Knisja. Hello? Hello? Hello, good morning. Al-Qaida Spot? Hello, nisim. Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? No choice, ta' No choice, se tibqgħu żommu il-St. Elias College mela u xek. Ekku, grazzi ħafna. Grazzi ġara tajba. Grazzi. Tajjeb, u issa jmiss il-James John Fisher. James John Fisher. Tajjeb ħafna. Dak kontieni qatt il-mike, skużawni. Hello, bonġu. Bonġu, sinjura, għal James John Fisher qed ngħid tajjeb? Iva, St. Michael's, please. St. Michael's School. Tajjeb ħafna, sinjura, grazzi, komplimenta ġrat tajba. Grazzi, lilek ukoll. Bye, thank you. U issa jmiss il-Nick Grima. Nick Grima. Nisma' il-ringing tone. Barat nħu naqbrejk għax ħadd xi kriżmejja ngħid u probabbilment ħadtilkom raskom ġifieri. Noqgħod tikkażajr aktar fis-silenzju sakemm jiġi xi ħadd tal-ieħor nibqgħu mixin bil-reġistrazzjonijiet. Nerġa' nappella jekk jogħġobkom ta' li kemm jista' jkun ejja nkunu preparati. Napprezza ftit aktar kooperazzjoni minn kulħadd, naf li l-maġġoranza hekk tkunu ta'. Imma daw il-waqfiet pjuttost estiżi f'diversi mumenti qegħdin itawlu l-proċess aktar minn meħtieġ.
Jogħġobkom qed nitlob il-min qiegħed jipprova jagħmel l-għażla biex jiddeċiedi ħalli nimxu ta'. Nixtieq li nippruvaw nibdew nżommu daqsxejn ħin limitu sakemm tistgħu idumu telefonati. Jogħġobkom għax qed indumu wisq. Hi, good morning. Hello, good morning. L-għażla għal Nick Grima, please. Bonġu. Bonġu. Stella Maris, please. Stella Maris għal Nick. Grazzi ħafna, komplimenti ġrat tajba. Thank you. Jekk jogħġbok, thank you, Aziz. Thank Grazzi. you. Bye. Ta. L-għażla hija bejn 5 tiskejjel f'dan l-istadju sakemm tkunu qegħdin tistennew intkom stajtu għamiltuha ħafna qabel imma at this point aktar minn qatt qabel tistgħu tkunu preparati b'dik li l-għażla tagħkom. M'għandniex għalfejn meta jċemplu l-kollegi tagħna ndumu aktar minn ftit sekondi, inqas minuti minn xi niċemplulkom biex tagħtu l-għażla tagħkom u jgħaddukom live hawnhekk u nkun nistgħu nikkonkludu nibqgħu mixin. Napprezza. Hekk jogħġobkom għal Gabriel Sherry, bonġu. Bonġu għal Gabriel Sherry, Iva. L-għażla tagħkom, please. St. Michael School, please. St. Michael għal Gabriel, grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Grazzi ħafna. Grazzi. Tanti ħor, thank you. Good day, thank you. Tajb. Għal Liam Grek. Stena ta' di telefonata għal Liam Grek. Kun qed nipprova nżomm kuntatt anke mal-kollegi illi qegħdin fl-uffiċċju fil-fatt hemmhekk hemm Annalise illum hemm anke Fader Mark id-delegat tagħna illi qiegħed jassistina kollha kemm aħna. Hello. Hello, bonġu. L-għażla tagħkom għal Liam Grek, please. Hi, bonġu. Mela, St. Michael School, please. St. Michael għal Liam, grazzi ħafna u l-komplimenta ġaħat tajba. Iva, thank you lilkom. Good day. Bye, thank Thanks, you. bye-bye. It seems we are trying again to get hold of the parent that had formerly not made a choice because of indecision. It seems that my colleagues are trying to get hold, but they are not managing to get through. So if you could have your line available, they are trying once again to give you the opportunity instead of waiting until the end. Should you wish. Hello, bonġu sinjura. L-għażla tiegħek għal Eric Fenek jekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael School. Grazzi ħafna. Thank you. U komplimenti ġara tajba, grazzi. Every so often they are trying to reach out to have your decision, your choice, but it seems that you're either not available or is still undecided. Should you wish to make the choice, kindly pick up the call and make your choice. Otherwise, we'll simply keep on proceeding until the end of this process. We'll give you one last time an opportunity to decide at that stage. If not, then we simply move on and you would have made your choice not to be enrolled. You have your son enrolled in one of our schools. Jekk joġobkom, bonġu. Hello. Hello. Għal Nathan Aġu, set najt tajjeb. Hello. Jekk joġbok. L-għażla tagħkom, please. Għal Stella Maris jekk joġbok. Stella Maris għal Nathan tajjeb. Ħafna sinjura, komplimenta ġara tajba, grazzi. Grazzi, thank you, tanti ħor, grazzi. Grazzi lilkom. Tajjeb, u issa għandna il-Francesco Pio Caruana illi teġa fil-fatt għandu post ġewwa Stella Maris biex jiddeċidu jekk hux se jkunu qegħdin jibqgħu hemmhekk jew jażlu skola oħra. Jgħidu li kollegi wkoll li nifhem li jkun hawn minnkom illi għandhom
aħwa oħrajn allura tkunu qegħdin tagħmlu konsiderazzjonijiet fuq fejn jaqbillek u ma jaqbillekx, però tafuhom l-iskejjel, tafu d-disponibiltajiet ta' possibilitajiet. Hello, good morning, Sinjura. Għal Francesco Pio. Bonġu. Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael's, please. St. Michael's għal Francesco Pio Caruana. Grazzi, Sinjura, u ġata tajba. Iva. Thank you, good day. Thank you, Welcome, bye. bye. U wara Francesco għandna lil Jean-Pierre Sherry. Jean-Pierre Sherry. Kif tafu minn dawk l-iskejjel issa għandna il-Della Sal illi saret co-ed ħatibda minn year 1 fil-fatt. Hello, bonġu Sinjura. Hello, għal Jean-Pierre Sherry. Iva, St. Michael's School, ek joġbok? St. Michael għal Jean-Pierre, tajjeb ħafna Sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Jilek u kol, thank you. Grazzi. Pero Della Sal u Stella Maris minn year 1 ġifiri dawnu form 1 jekk għandkom tfal iżgħar li ħajkunu qegħdin jidħlu huma bniet ukoll f'dak l-iskejjel tistgħu tikkonsidraw għal minn year 1 mis-sena dieħla l qudiem. Mbagħad għandna lil St. Albert li hija co-ed teġa anke fis-livell ta' sekondarja. Għandna St. Elias li hija ta' subin biss u m'għandix primarja magħha. St. Albert għandhom primarja u hija co-ed ukoll. Għandna lil St. Michael li hija sekondarja biss ta' subien m'għandix primarja marbuta magħha. Stella Maris hija co-ed minn year 1 però boys mill-komplement li hemm issa. Hello għal Leon Busuttil. Hello, Iva. L-għażla tagħkom għal Leon qed jogħġbok? Della Sal, please. Della Sal. Grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Grazzi. Mela, apparti li tisimgħuni minn fuq il-mobile, napprezza anke jekk tbaxxu l-aħjar timmutjaw id-devices malli taqbdu fuq il-mobile mal-kollegi minn hemm lem ibqgħu seguna minn fuq il-mobile ħalli malli tgħaddu miegħi jiena nisma'kom sew u intkom tisimgħu lili minn fuq il-mobile mhux minn fuq id-devices. Għax nispiċċaw nisimgħu lili nnifsi nillupja hawnhekk ukoll. Mela, qed nistennew li tgħaddi telefonata għal Jaden Silvio. Hello, Father Mark. Sewa. Mela, għatuni ċans, badna erġajna dak il-parent, għanna xit, Felicien, għanna xit fej għanna dak il-parent illi konna. Hello. Hello, good morning. So, I have online. Hi, good morning. The father of Dorian Nikolai Borzov, am I right? Yes. Your choice for Dorian, please. It's Stella Maris Gżira, please. Stella Maris for Dorian. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Thank you, sir. Good day. Bye-bye. Thank you. Bye. Good day. Okay, u hekk saret l-għażla wkoll minn dik il-familja tajjeb wisq. Okay. Mela, għadna qegħdin nistennew però tgħaddi l-linja għal Jaden Silvio. Probabbilment sakemm laqgħet l-estit minn mal-parent ieħor. Issa tkun qiegħda titkellem il-kollega tagħna Annalise u minn ftit ieħor tgħaddi l-linja għandna.
Hello, good morning. Hello. Good morning. Għal Jaden Silvio qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael għal Jaden. Tajjeb ħafna sinjura ġodda tajba. Thank you. Grazzi. Lek ukoll. Grazzi, bye bye. Issa għandna lil xi ħadd għal René Bonello. René Bonello, kif qed naraw dela salfad lilna post wieħed, 5 postijiet St. Albert. Fatal 22 post St. Elias, 11 post St. Michael, 7 postijiet Stella Maris. Fatlilkom għażla. Hello, bonġu sinjura René Bonello. Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Elias. St. Elias għal René. Grazzi ħafna sinjura ġodda tajba. Grazzi. Grazzi. Lilek ukoll. Bye, thank you. Wissa jmisna lil Kane Mikallef, xi ħadd għan-nom ta' Kane Mikallef. Hello. Hello. Hello, bonġu, għal Kane Mikallef qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael. St. Michael School għal Kane, grazzi ħafna ġodda tajba. Thank you. Lilkom ukoll. Grazzi. U issa jmiss il-Jake Buzuttil. Hello. Hello, bonġu, għal Jake Buzuttil qed ngħid tajjeb? Yes, tajjeb, Jake Buzuttil. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok għal Jake? Għal St. Michael. St. Michael għal Jake, tajjeb ħafna sinjura, komplimenta ġodda tajba. Grazzi. Thank you. Bye. Bye, thank you. U St. Michael issa nżinna għal 9 postijiet li għadhom disponibbli għatem iskejjer kollha għajr 2 dala sal tal-waqt tagħlaq ukoll imma għatem ħafna disponibilità. Qed jgħiduli l-kollegi li jidher li mhux qed nirrealizzaw li hemm skejjel li jaqgħu taraw il-grafika fil-fatt St. Aloysius m'għadix disponibbli kienet waħda mill-ewwel li jgħalqu kull ma kien hemm ftit postijiet u Savio wkoll għalqet. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Mela, għal Benji Baldacchino qed ngħid sewwa? Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Michael, please. St. Michael għal Benji. Tajjeb, sinjura, grazzi ġodda tajba. Lilek ukoll, thank you. Grazzi. Għalhekk. St. Aloysius u Savio m'għadhomx disponibbli għall-għażliet, m'hemm l-ebda post iktar available. Għad hemm available dela sal post wieħed l-aħħar post, St. Albert hemm 5 postijiet, hemm 21 post St. Elias, 8 postijiet St. Michael, 7 postijiet. Hello. Stella Maris. Hello, bonġu sinjura, Jamie Caruana qed ngħid tajjeb? Yes. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Elias College, please. St. Elias għal Jamie. Grazzi sinjura ġodda tajba. Thank you, bye, good day. Bye, thank you. U issa jmiss fil-fatt lil Zach Dimek, St. Elias issa niżel għal 20, kif kont qed ngħid St. Michael fatal 2 postijiet, Stella Maris fatal 7 postijiet. Għadhem l-iskejjel kollha ħlief Savio St. Aloysius dawka m'għadhomx
disponibbli. Hello? Hello? Hello, hi, bonġu. Bonġu għal Zek Dimek, itnaj tajjeb? Iva, zik. Lazla ta'kom ek joġbok? St. Michael's School. St. Michael għal Zek Dimek. Grazzi ħafna, Sinjura ġarat tajba. Grazzi inti l-għukoll. Grazzi, saħħit. St. Michael nizlet għal 7 Stella Maris, 7 St. Elias 20, Savio, mem lebda post, St. Aloysius, mem lebda post, St. Albert 5 postijiet, tala sal post wieħed. Hello? Wasalna ranking number 100. Hello? Hello, hi. Hello, Thomas bonjour. Samut, Thomas St. Elias College, please. St. Elias College, Thomas. Prosit, Signora. Ħriġt preparata bil-list. Yes, Thank no, you very thank much. you. Thank you. Good day. Thanks. Thank you. Bye-bye. Bye, thanks. Prosit. Tajnuna tiġu hekk, tajnuna ħafna ġi. L-isem, tat-tifel, l-iskola u l-esti. Nibqgħu mixi. Grazzi ħafna, Signora. Mela issa qed nistennew il-familjari ta' Zek Cardona Ġus. Zek Cardona Ġus li fil-fatt ġa għandu skola oħra. Nsi qegħdin deċidu jekk hux se jażlu mill-iskejjel li għandna disponibbli u żommu l-iskola li għandhom. Hello? Hello? Nismajt il-linja di għal-amma ġejt imqarraq. Jew waqt il-linja. Le, għadna maħnix nisimu. Iva, għad nisma t-ton. Hello? Hello. Hello, bonġu, għal Zek Cardona Ġus, etnaj tajjeb? Iva. Lazla ta'kom, please. St. Michael. St. Michael għal Zek. Grazzi ħafna, Sinjura. Ġota tajba. Thank you, Dr. Lin. Bye-bye. Grazzi ħafna, bye. Tajjeb, wis. Mela Zek, sejmur St. Michael mill-iskola li kellu qabel. U dawk tifmu li kun għedin jilliberaw mbagħad. Anka postijiet li eventualment anka jgħinu fil-waiting list li jkollna ta' ġifieri biex anka familjari oħrajn li forsi ma kellhomx l-opportunità wieħed jifhem x'ikun qed jiġri ma qed jiġri meta jkun qegħdem telefonati matul is-sajf dwar il-waiting list. Qed nistennew li tidħol telefonata għal Miguel Polidano. Iva, il-papa tiegħu jiena. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Miguel hekk jogħġbok? St. Michael's School. St. Michael għal Miguel, grazzi ħafna Sinjur, ġurnata tajba. Grazzi l-ġurnata tajba dik. Grazzi. Tajjeb. U fil-fatt għadna bl-istess firxa ta' għażliet naqsu id-disponibilità ta' postijiet St. Michael għax kienu mill-aħħar skejl li ġew magħżula. Imma hemm l-istess għatfadal dala sal post wieħed, 5 postijiet St. Albert, 19 il-post St. Elias, 5 postijiet St. Michael u 7 postijiet
Stella Maris. Hello? Bonġu. Bonġu, Sinjura, għal Logan Brinkat? Logan Binkat, St. Michael jek joġbok. St. Michael għal Logan, grazzi Sinjura, ġata tajba. Thank you. Thank you. Grazzi, saħħit. Bye. Bye, hey, bye. Tajjeb, wis, issanna l-Jack Bondin, illi fil-fat teġa għandu skola. Hello? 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 Hi, yes. Hello, good morning. Għal Jack Bondin, please. Yes, please. Lazna ta' skola, kjoġbok? St. Michael, please. St. St. Michael. Għal Jack. Grazzi ħafna, Sinjura, ġadat tajba. Thank you. Thank you. Bye, thank you. Good day. Sanna li xaħat tal-Daniel Mizzi. Daniel Mizzi. Hello? Hello. Hello, bonġu, Sinjura, għal Daniel Mizzi, etnajt tajjeb? Bonġu. Iva, Daniel Mizzi, St. Michael, please. St. Michael, lazla għal Daniel. Grazzi ħafna ġadat tajba, Sinjura. Grazie. Grazzi lilkom. Sajmis il-Leni Xwireb. Dan ir-ritmu li qbadna issa u għafti iktar favorevoli l-immexxu bil-proċess ta' napprezza ħafna, grazzi. Nistennew il-familja tal-Leni Xwireb jagħmlu l-għażla tagħhom u tgħaddi l-linja hawnhekk live magħna. Hello? Hello? Kolla nejtu għat il-linja, jew maħnix nisimaw xurxin. Hello? Ne. Nitlob jekk iġobkom biex nerġgħu naqbdu mal-familjari ta' Leni Xwireb. Kos kollegi jekk toħorġu fit-tieqa nista' narakom minn hawn kif qegħdin il-pożizzjoni. Hello. Hello, bonġu. Il-familja tal-Leni Xwireb. Jekk joġbok Iva, St. Michael, please. St. Michael għal-Leni. Tajjeb ħafna, grazzi ġadat tajba. Thank you. Ġurnata tajba, thank you, bye-bye. Grazzi lilek. Għax minn fejn qegħdin inxandru llum fil-fatt huwa l-binja ġdida li qegħdin nirranġaw bħala segretarjat li qed bħalissa qed inħarsu lejn parti oħra mill-binja tagħna fejn hemm fil-fatt jidher waħda mit-twieq li tagħti għall-uffiċċju fejn hemm il-kollegi li qed ixemplulkom u hemm ukoll Fader Mark hemmhekk. Hello? Hello, bonġu. Bonġu, għal-kaj għat-tard qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom għal-kaj, please? St. Elias College, please. St. Elias għal-kaj. Grazzi ħafna, Sinjura, ġadat tajba. Grazie, good day. Good day, thank you. Saħħit. Issa jmiss lil xi ħadd tal-Mariano De Battista. Mariano De Battista. Kif qed taraw issa il-postijiet li għad għandna available huma post della Sal, 5 postijiet St. Albert,
l-ebda post St. Aloysius u l-ebda post Savio, 18 il-post St. Elias, fadal l-aħħar post St. Michael u 7 postijiet Stella Maris. Hello? Yes, hello. Hello, good morning. Għal Mariano De Battista? Iva, della sallek joġbok. Della Sala għal Mariano. Tajjeb ħafna sinjura. Grazzi ġadat tajba. Grazzi. Mela, Della Sal. Blazla Della Sal għal Mariano fil-fatt issa Della Sal għalqet ukoll ma ċanda postijiet disponibbli. Bekk Della Sal ma fadalx postijiet, imma fadal 5 postijiet St. Albert, ma fadal l-ebda post San Luigi, l-ebda post Savio College, ma fadal 18 post St. Elias, ma fadal l-ebda post. Skużawni, fadal post wieħed St. Michael u fadal 7 postijiet Stella Maris. Donnu kien ħataqbad il-linja waqt isni smajta taqa fil-fatt. Hello? Hello? Hello, bonġu għal Jamie Manġon, etnaj tajjeb? Yes. Hi, all right, thank you. Mela, St. Michael, please. St. Michael għal Jamie, tajjeb, wis, grazzi ġadat tajba. Thanks a lot. Grazzi likom, bye-bye, good day. U bekk St. Michael u kol, maċ fadalla sa postijiet disponibli, bekk issa l-għażliet huma limitati għal 3 tiskejjel, jew St. Albert fejn hemm 5 postijiet, jew St. Elias fejn 18 post, jew inkella Stella Maris fejn hemm 7 postijiet. Minnaħa nifhem li jekk is-sektar limitati fl-għażla li għandkom, però minnaħa l-oħra wkoll imbagħad dik il-limitazzjoni għandha tagħmilha wkoll aktar ċara għalikom. Intkom fejn tixtiequ tażlu minn dawn dejjem tistgħu wkoll tgħidu li isma' thank you but no choice from our end. Jkun ġara xejn nifhmu li jkun hemm konsiderazzjoni oħrajn, dak il-post imbagħad ikun qed jingħata lil ħadd ieħor li jkunu fil-waiting list. Hello? Hello. Hello, bonġu sinjura, għalli Aquilina qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom, please? St. Elias. St. Elias għal Liam. Grazzi ħafna sinjura ġadet tajba. Thank you, good day. Bye, thank you, good day. Tajjeb wis. La posti ma fadalla diversi disponibiltajiet ta' postijiet u jmiss issa xi ħadd tal-Elaja Zammit. Elaja Zammit. Nistennew tidħol il-linja. Sakemm tgħaddi l-linja qed niftakar. Hello? Waqgħet qed taqa' l-linja jidher, kollegi. Qed niftakar f'sitwazzjonijiet li llum ukoll saru aktar frekwenti. Qed niftakar għax propju din il-ġimgħa kif nafu nhar il-festa hawn nhar il-ħamis hija festa pubblika u l-ġimgħa jista' jkun hawn skejl li jkunu għażluha bħala waħda mill-ġranet li ma tkun skola, però ħafna skejl huma skola normali. Hello. Hello, good morning. Għal Elaja Zammit? Bonġu.
Iva, Bonġu l-għażla tagħkom, please. St. Elias. St. Elias għal-Elaja. Grazzi, Sinjura, ġodda tajba. Thank you, good day, grazie, Bye, bye. U kif naħseb tafu intom ukoll saret drawa illi donnu malli jkun hemm iċ-ċans il dak li jkun jibbriġġja xi ftit u jipprova jaqqa' xi ġranet talif malajr tarana ħafna mhux kulħadd sewa tajjeb nenfasizzaw mhux kulħadd għax inkella hemm expectations ġodda li nixtiequ fuq nafusna. Bonġu Sinjura għal Jake Merċieqa u xek. Iva. L-għażla tagħkom għal Jake, please. St. Elias, please. St. Elias St. għal Elias. Jake. Grazzi ħafna, Sinjura. Ġata Thank you. tajba. Bye, Grazzi, thank you. bye. Bye. Imma diversi saru jippruvaw jaraw fejn insibu xi titjira jista' jkun daqsxejn bi prezz raġonevoli u malajr naħarbu xi 3 ijiem 4 ijiem x'inkien barra minn xtutna. Ħaġa sabiħa, ħaġa tajba. Però ejja nifhmu illi ma nistgħux nagħmlu daw it-tip ta' għażliet meta aħna ġenituri u qegħdin irrabbu tfal li qegħdin l-iskola u b'responsabbiltà rridu naraw li l-prijoritajiet jingħataw fejn hu xieraq. Hemm mument fejn inkunu nistgħu ingawdu b'tara tal-familja. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Għal Jaden Bondin. Ija, l-għażla tiegħi Stella Maris. Stella Maris għal Jaden. Grazzi ħafna, Sinjura, ġodda tajba. Thank you. Thank you, good day, bye. U fil-fatt għadna xorta waħda sissa bl-istess għażla li semmejt l-aħħar. Il-juma ta' 3 iskejjel, St. Albert fatal 5 postijiet, St. Elias 15 post, Stella Maris 6 postijiet. U jmiss issa il-ċaħat tal-Delsin Aquilina. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, Sinjura. L-għażla tagħkom għal Delsin Aquilina, St. Elias, please. St. Elias għal Delsin. Grazzi ħafna, Sinjura. U ġota tajba. Grazzi, ġurnata tajba. Bye, thank you. Antiħor, grazzi. L-eċċezzjoni kulħadd forsi jasal jista' jifhimha, imma hija ma nippretendux li l-iskola kull darba taċċetta l-fatt li aħna mmorru ngħidu isma' għamlu t-tifel excuse please għax ħammorru daqsxejn ta' holiday qasira, it's not done. Jekk hemm xi ħaġa neċessità familjari għandkom xi relatives minn tagħkom barra minn Malta u ħajkun hemm xi tiġ tal-familja u x'naf jien dak li jkun iva jippreżenta l-każ, però qalb tajjel hemm ħin u waqtu naħseb illi ħafna nafu kemm hemm mument ta' btajjel għall-iskejjel ejja naraw li norganizzaw il-breaks tagħna barra minn xtutna f'dawk il-jiem mhux vera u ma nkomplux inżidu u naqru anzi mill-ħin li huwa suppost dedikat għall-edukazzjoni formali. Ftakart Hello, good morning, Sinjura. Għal Zdajen Mikallef? Għal Mikallef Zdion, please. Zdion. Sewwa, l-għażla tagħkom, please? St. Elias. St. Elias għal Zdion. Grazzi ħafna, Sinjura, ġodda tajba. Grazzi. Grazzi lilkom. Bye. Good day. U issa qed nistennew ixaħat għal Kyle Azzoppardi. Kyle Azzoppardi. Li tistgħu tażlu fost 3 iskejjel jew St. Albert, St. Elias, jew Stella Maris. Jekk l-ebda waħda minn dawk tkun no choice. Ejja nkunu preparati ħalli issa kif qed nibdew ftit noqorbu. Fadal tama qed nibdew ftit noqorbu. Hello. Hello? Hello, bonġu, Sinjura, għal Kajla Zoppardi qed ngħid sewwa? Bonġu. Bonġu. L-għażla tagħkom, please? St. Elias, please. St. Elias għal Kajl. Grazzi ħafna, Sinjura, ġota tajba. Thank you. Bilkom ukoll, thank you very much. Grazzi. Għalhekk in-numri ta' postijiet St. Elias naqsu għal 12 imma għada available, St. Albert għadu available b'5 postijiet, Stella Maris għadu available b'6 postijiet. Issa jmiss il-Ertin John Tonna. Ertin John Tonna.
xieta ma l-temp li għamil dal-lejl, ħarġa ġurnata ġmil taħħallu, mara. Fej laqat insomma, xi derli għoddes laqat da xejn mhux ħażin. Aħna għandna xahar noqogħdu ma ftit misna l-mittieru. Mela, napprezza nejnu xurxin li nerġgħu nżidu ftit ir-ritmu ta' bejt l tiskejjel, l-għażla at this point. M'għandniex wisfix wieħed jitfixkel. Hello? La. Għajd li fadda Mark. Mela. Iva. Nċempillhom issa ta' grazzi Fader, thank you, ciao ciao. Mela ħanku qed inċempel lill-familjari ta' Ayrton John Tonna għax jidher li hemm diffikultà biex tgħaddi l-linja tagħhom. Hawnhekk magħna ġewwa l-istudju. Kunu preparati kif jogħġobkom fuq in-numru li intom tajtuna se nċemplilkom jiena wieġbuh u kif ħanweġibkom ser tidħlu live on air. Hello. Hello, bonġu sinjura, Ayrton John Tonna u xek. Iva, bonġu. Bonġu l-għażla tagħkom jekk jogħġbok. Saint Elias. Saint Elias, Iva. Ayrton, grazzi ħafna sinjura ġadat tajba. Grazzi. Grazzi, saħħiet, bye bye. Tajjeb, wis. U issa qed nistennew illi naqbdu mal-familjari ta' Jurgen Azzopardi. Jurgen Azzopardi. Hello. Hello, bonġu. Bonġu sinjura, Jurgen Azzopardi, l-għażla tagħkom? Iva, Saint Elias, please. Saint Elias għal Jurgen Azzopardi. Grazzi ħafna sinjura ġadat tajba. Thank you. Grazzi. Bye. Bye, good day. Tajjeb, wis. U Saint Elias issa fadalla 10 postijiet, Saint Albert 5 postijiet, Stella Maris 6 postijiet. Dawk huma l-iskejjed li minnhom tistgħu tażlu. Hello. Qed nistennew li xi ħadd mill-familjari ta' Lukas Aġus. Hello. Hello. Hello, bonġu għal Lukas Aġus, please. Hello, bonġu. Yes. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? Stella Maris. Stella Maris għal Lukas, grazzi ħafna ġodda tajba. Thank you. Tantiħor. Grazzi lilkom. Ciao, ciao. Bye, thank you. Tajjeb, u issa jmissi xi ħadd għal Nathan Ray Spiteri. U kif qed taraw l-għażla baqgħet ta' 3 iskejjel, Saint Albert 5 postijiet, Saint Elias 10 postijiet, Stella Maris 5 postijiet. Medin 20 post lejn l-aħħar. Hello. Hi, bonġu. Bonġu, sinjura. Nathan Ray Spiteri. Yes, l-għażla tagħkom? Stella Maris. Stella Maris għal Nathan. Grazzi ħafna, sinjura ġadat tajba. Lilek ukoll, thank you. Thank you very much. Għal Hayden Paraskandolo. Hayden Paraskandolo.
Hello? Hello, bonjour. Bonġu Sinjura għal Hayden, u xek? Hayden para skandalo. Iva l-għazla? Saint Elias, joġbok. Saint Elias għal Hayden. Hello. Yes, ftemna kollu, Sinjura, femmik. Saint Elias għal Hayden para Hayden. skandalo. Tisma nix minn fuq id-device, għax ħatet fixker. Ok, Sinjura, nistaw naqtaw ta' Saint Elias għal Hayden, thank you. Ħudu paċenzja. Minn fuq il-mobile, segwuna minn fuq il-mobile. Once li tkunu qbattu maħna, mbagħad immutjaw il-device. Tibqawx segwu minn hemmhekk, segwu l-inna xinkun qegħdin ngħidulkom minn fuq il-mobile, please, ta'? Għax titfixklu kif ġrala s-sinjura fil-fatt. Però irrekordjajna li sem tajjeb tinkwetax Saint Elias għal Hayden para skandalo. Mela, next choice, yes, għal Zejn Farrugia, please. Iva, Saint Elias, please. Saint Elias għal Zejn. Grazzi ħafna, Sinjura, ġodha tajba. Thank you. Grazie, thank you. Lilkom bye, good day. Tajjeb, wis. U għadna fil-fatt, l-istess l-iskejjel. Saint Albert, Saint Elias, Stella Maris. Dawk huma l-iskejjel li għandhom postijiet disponibbli. Nistennew xi ħadd għal Julian, Zammit. Hello? Jider li hemm xi diffikultajiet tekniċi qed jgħidu li jekk fil-każ għattuni n-numri u nċempel jiena lill-familjari ta' tiddejqux. Alright, jider li għaddej ħan nippruvaw. Mela qed nistennew xi ħadd tal Julian Zammit. Julian Zammit. Jekk għal xi raġuni ma nkunux nistgħu naqbdu lill-familjari, ibatu li n-numru lil min ikollna nċemplu u nċempilhom min-naħa tiegħi ta'. Tajjeb, nistennew mela jogħġobkom. Jidher li s-sitwazzjoni tranġat. Hello? Hello? Hello, bonġu, Sinjura, Julian Zammit, right? Iva, jekk jogħġbok. L-għażla tagħkom, please? Saint Elias, please. Saint Elias għal Julian. Grazzi, Sinjura, ġodha tajba. Grazzi, tajba. Lilkom, saħħa. Tajjeb, wis issa jmiss Luke Spiteri. Luke Spiteri li għalih il-familjari jistgħu jażlu minn Saint Albert, Saint Elias jew Stella Maris. Hello? Hello, bonjour. Bonjour, Signora. Luke Spiteri, please. Għal Luke Spiteri, sewa? Saint Elias, please. Saint Elias għal Luke. Grazzi ħafna, Signora, u l-ġurnata tajba. Grazzi ħafna. Lilkom ukoll, bye. Saħħit, bye. Tajjeb, wis. U issa jmissi xi ħadd għannom ta' Julian Naudi. Julian Naudi. La baqgħet fost
dawk it-tlet fiskejjel, St. Albert, St. Elias, Stella Maris. Hello? Hello, bonġu, għal Julian Naudi? Julian. Iva, Julian Naudi. Skola? Stella Maris. Stella Maris għal Julian Naudi. Grazzi ħafna, sinjura. Komplimenta ġalet tajba. Grazzi lilek. Grazzi saħħit. Tantiħor. Bye, thank you. U issa jmissi xi ħadd għannom ta' Alexander Paul Duff. Kif taraw Stella Maris naqsu aktar il-postijiet issa qegħdin 3 postijiet disponibbli. Hemm 5 postijiet disponibbli St. Albert u 6 postijiet St. Elias. Hello. Hello, bonġu sinjura Alexander Paul Duff. Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Elias. St. Elias għal Alexander. Grazzi ħafna sinjura ġodda tajba. Grazzi. Lilkom, saħib. Tajjeb wis. Issa jmiss il-xi ħadd għal Jean Borch. Jean Borch. Li fil-fatt ġa għandu postu ġewwa skola oħra tal-Knisja. Ħanaraw jekk hux se jkun qiegħed jażel skola oħra jew iżomm postu fejn qiegħed. Hello. Hello, bonġu. Hello, bonġu sinjura għal Jean Borch. Iva. L-għażla Iva, tagħkom? St. Elias, please. St. Elias għal Jean. St. Elias. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi ġadat tajba. Thank you, thank you. Bye, good day, thank you. Calvin Grishti. Mrs. Calvin Grishti. Kien bir-ranking 129. Hello. Hello, bonjour. Kelvin Grishki, please. St. Elias. St. Elias għal Kelvin. Grazzi ħafna sinjura. Ġata tajba. Grazzi. Thank you. Bye. Grazzi Thank ħafna, you. bye, Bye. good day, Thank thank you. you. Prosit tassew, grazzi sinjura wkoll. Issa jmissi xi ħadd għan-nom ta' Nick Zammit. Nick Zammit. Tajjeb ħafna, hello. Hello. Hello, bonġu għal Nick Zammit. Iva, St. Elias, please. St. Elias għal Nick. Grazzi ħafna sinjura ġada tajba. Thank you, tantiħor. Grazzi. U kif qed naraw fil-fatt St. Elias għada disponibbli ma naqsu sa ġimilhom il-postijiet fadal biss 2 postijiet St. Elias, fadal 3 postijiet Stella Maris, fadal 5 postijiet St. Albert. Nistennew xi ħadd tal-Miguel Buġejja. Hello. Hello, bonġu. Bonġu sinjura, għal Miguel Buġejja. Iva, Stella Maris, jekk jogħġbok. Stella Maris għal Miguel, grazzi ħafna sinjura ġada tajba. Grazzi. Grazzi lilkom. U hekk Stella Maris issa niżlet għal 2 fil-fatt. Ngħid tajjeb jew iva sewwa. Niżlet għal 2 St. Elias 2 postijiet u St. Albert fadal 5. Dak huma l-postijiet disponibbli. Hekk fil-fatt fadal 9 postijiet x'nagħtu u 9 telefonati x'nagħmlu fil-fatt ukoll. Issa qed nistennew xi tal-Jack Abela.
please, illi wasanna lejtmiem, norbu lejtmiem. Din ir-reġistrazzjoni fadal għażla tliet iskejjel hija fil-fatt firxa tajba. Illi jkun baqa' ikun hemm xi diffikultajiet ibagħtu lin-numru ta' kollegi u nċempel jiena. Il-bqija nitlob daqsxejn kooperazzjoni minn ħadd ieħor ukoll biex kemm jista' jkun issa disa' telefonati li fadal. Nara Fader Mark fil-fatt qed iċempilli. Għajdli Fader. Mela. Okay. Iva. Mela dawk huma ta' Jack Abela. Però nċempel ta' Jack Abela jiena minna ħatijaj. Thank you very much, thank you Father, bye bye. Mela, ħankun qed nagħmel it-telefonata jidher li qed ikun hemm diffikultajiet tekniċi. Ħankun qed nagħmel it-telefonata jiena ħatarawh minn private caller ta' in the meantime tlabt ma' settings, ma kontx għadni qabel, issa għamilt private caller. Jekk kun hemm problema nerġa' nagħmlu jidher imma napprezza għax ħanspiċċa bil-mobile number tiegħi jiġri għand kulħadd. Mela qed inċempel lill-familjari ta' Jack Abela biex hekk kif taqbdu ħadkun qegħdin tinstemaw. Tibqgħu tinstemaw. Hello Bonġu, il-familjari ta' Jack Abela qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom ta' skola jekk jogħġbok? St. Elias. St. Elias, grazzi ħafna u ġadat tajba. Grazzi, bye, good day, bye. Mela, St. Elias għal Jack. Għanaraw jekkux. Għajr nexxilhom jaddunna l-linja jew jekk irrid nerġa' nagħmel l-istess. Nċempel jiena jew xi ħadd mill-kollegi l-oħrajn. Hello. Hello, Bonġu, għalli Kassar? Iva, Bonġu. Bonġu, l-għażla tagħkom hekk jogħġbok? Stella Maris, please. Stella Maris għallijim. Grazzi ħafna u ġurnata tajba. Grazzi. Grazzi wis. Tajjeb. U bekk Stella Maris kumma fadal post wieħed, St. Elias tfadal ġiex postijiet, 5 postijiet St. Albert. Hemm posta du mhux jitidher? Ta' Abela Jack, nitlob ftit il-dilinek jogħġbu biex jar li ħdej Abela Jack inizzel il-logo ta' St. Elias, please, għax mhux qed jidher fuq il-grafika. All right, proset, grazzi. Hello, għandna lil xi ħadd tal Nathan Alexander Spiteri? Yes, eżatt, Nathan Alexander Spiteri. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Nathan, please. Stella Maris. Stella Maris għal Nathan, grazzi ħafna u ġurnata tajba. Grazzi, good day. Grazzi lilkom, bye, good day. U bekk Stella Maris fil-fatt ingħalqet ukoll ma' ċem postijiet disponibbli għal Stella Maris iżda fadal post wieħed St. Elias u 5 postijiet St. Albert. Għalhekk issa l-għażla illi l-min fadal inċemplu jistgħu jagħmlu jabej dawk iż-żewġ tiskejjel għall-ewwel sakemm imbagħad jekk tittieħed ukoll St. Elias tibdel bis-St. Albert. Nistennew jekk tgħaddix il-linja għal Xavier Borġ.
nafx jekk hux għax hemm diffikultà teknika jew qed indumu ftit ma niddeċiedu. Napprezza ftit sforz. Fil-fatt problema teknika mill-lider. Father Mark. All right. Ġifieri għandna 6. Ekku. Jekk jogħġobkom hekk fil-każ irridu naraw illi mal-persuna tal-aħħar irridu nerġgħu nżommu kuntatt fl-aħħar. Ħanispjega però, ħanispjega ħalli kulħadd ikun qed jifhem x'qed jiġri. Grazzi ħafna, grazzi. Mela, li qed jispjega li Father Marku huwa li qed jinnotaw illi mill-postijiet li fadal disponibbli aħna fadlilna 6 postijiet imma fadlilna nċemplu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ġifieri hemm post li mhux qed jimmaċċja. Ħajkunu qegħdin jiċċekkjaw jerġgħu biex jaraw fejn hemm miżmex tan-numri, però f'dak il-każ ikonna lil persuna tal-aħħar nerġgħu nkunu f'kuntatt aktar tard biex naraw ġara darba hemm commitment min-naħa tagħna li ma post jista' jkun offrut lilha. Naraw daqsxejn nifhmu sewwa ġara nistgħu nispjegaw. Bonġu. Hello, Bonġu. Il-familjari ta' Xavier Borch. Bonġu, Xavier Borch. Iva, St. Elias, please. St. Elias għal Xavier. Grazzi ħafna u ġradat tajba. Thank you very much, good day. Grazzi lilkom. U bekk St. Elias fil-fatt għalqet, issa kull ma fadlina disponibbli huma 5 postijiet. St. Albert. Fadal 5 postijiet St. Albert. Postijiet se jkun hemm żgur disponibbli għax il-fatt li kellna nies li kellhom diġà post ieħor għażlu skola u issa illiberaw post xi postijiet jkun hemm disponibbli ma rridu nifhmu għalfejn ma jkunx qed jaqblu n-numri min-naħa tagħna. Imma in the meantime xorta nibqgħu mixjin ħalli naraw li daw il-5 postijiet jiġu assenjati. Hello. Hello, Bonġu. Il-familjari ta' Luke, Galia. Bonġu. Iva. L-għażla tagħkom għal Luke hekk jogħġbok? St. Albert. St. Albert għal Luke. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Tanti ieħor, thank you. Grazzi. Issa jmissilni la Zoppardi. Jiena nfakkar ukoll li xorta waħda anke min ikun qed jagħmel l-għażliet ta' mbagħad meta tiġu għar-reġistrazzjoni dejjem ikolkom il-ċans tibqgħu fuq il-waiting list ta' darba u f'każ li jkun hemm anke disponibiltajiet ta' postijiet li intkom kontu kieku tippreferu dik ikun jista' xorta jmiskom skont il-waiting list order tkun qegħdin fih. Hello, Bonġu. Għal Nila Zoppardi. Hello, Bonġu. Yes. No choice. I'm waiting list. No choice, u xek. Ekku, thank you. Thank you very much, Sinjura, ġadat tajba. Grazzi. Thank you, welcome. No choice għal Nil. Qed tifhmu bħalissa it's either St. Albert jew inkella no choice. M'hemmx iktar għażla dal-istadju. Kif qed ngħid f'każ li jkun hemm imbagħad ninsibu għaliex ma kenniex il-matching tan-numri tagħna min-naħa tagħna. Għalfejn kien imbagħad f'dak il-każ nerġgħu nikkuntattjaw il-persuni wkoll skont il-waiting order illi konna. Issa għandna xi ħadd għal Jensen Tewma. Hello, Bonġu. Iva, Jensen Tewma. No choice, please. No choice għal Jensen. Grazzi ħafna, Sinjura, ġadat tajba. Grazzi lilkom, grazzi ħafna. Grazzi. Bye, thank you, good day. Issa jmiss lil Nick Bartolo.
l-istess jiddeċidu jekk hux ħajjieħdu St. Albert li għatem available jew inkella no choice, l-ebda għażla. Hello. Hello, hi, Hello. good morning. Good morning. Għal-Nick Bartolot ngħid tajjeb. Iva, yes, thank you. No choice, please. No choice, għax intkom ukoll għandkom teġa l-possibilità ta' St. Paul's Missionary College u xek ħatibqgħu you retained at school. Ekku. Grazzi ħafna, Sinjura. Yes, please. Thank you, good day. Thank you very much. Thank you. Thanks. Bye-bye. Bye. So, għawis, fadal l-axħar żewġ telefonati għanna lil-Wejlin Xiberras u għanna lil-Zek Mitzi. Wejlin Xiberras u Zek Mitzi. Nistennew sakemm tgħaddi t-telefonata. Fil-fatt jista' jkun li qed nintebħu fuq xi jista' jkun ġara ma nippronunzja ruħi f'każ biss li jkun ikkonfermat. Konfermaw ta' nħabru fis-sessjoni li nisu bat nispjegaw xi jkun ġara nserħu raskom li nibqgħu sakemm insibu għalfejn ma nkunux binna bleżat. Naħsbu li nafu x'inhi raġuni imma però aħjar nkunu ċerti qabel ngħid. Tajjeb wis, hello. Hello, bonjour. Bonjour. Kawelin Xiberras. Ekku, l-għażla tagħkom hekk jogħġbok għal-Wejlin. St. Albert, please. St. Albert. St. Albert, please. Grazzi ħafna, Sinjura, ġada tajba. Okay, thank you. Grazzi. Dilek Bye, ukoll. Bye, bye, bye. Thank you. U fadlinna l-aħħar telefonata għal Zek Mitzi. L-aħħar telefonata għal Zek Mitzi. Li jista' jagħżel St. Albert or no choice. Tgħaddi t-telefonata. Napprezza ftit feedback hekk fil-każ ħalli jekk hemm bżonn tibgħatu lil numru ta' nċempel jiena lis-sinjuri. Jekk hemm diffikultà mas-sinjuri biex jikkonkludu nagħtu l-aħħar ftit ċans, jekk fil-każ insellem il-kulħadd u nitterminaw hawnhekk jekk is-sinjuri ma jistgħux jiddeċiedu jgħidulna aktar tard sa ċertu ħin u mbagħad nieqfu hemmhekk. U nkunu nistgħu nħabbruha fir-riżultati. F'dan l-istadju hija jew St. Albert jew inkella no choice. Jew St. Albert jew no choice. Unfakkar li xorta waħda jista' jibqa' possibilità wara li tikkonfermaw ir-reġistrazzjoni. Either way anke jekk tkun no choice tistgħu tibqgħu anke fuq il-waiting list.
biex tagħmlu l-għażla tagħkom jekk ikun hemm disponibilità ta' postijiet oħrajn illi jasal sar-ranking tagħkom. Hello. Hello, bonġu sinjura. Hi, bonġu. Għal-żek mitzi qed ngħid tajjeb? Iva. L-għażla tagħkom? St. Albert. St. Albert għal-żek. Grazzi ħafna sinjura, ġranet tajba. Thank you. Bye. Grazzi wisq, grazzi. U b'dik l-aħħar telefonata fil-fatt għalaqna din is-sessjoni twila ħafna għandna 3 sigħat u nofs għaddejjin illum dawn ir-reġistrazzjonijiet. Nerġa' nfakkar il-proċess issa kif ikompli jipproċedi sakemm in-notar fil-fatt qed jivverifika daw l-aħħar set ta' reġistrazzjoni li għamilna qed jaddihom il-Filisjen. Aħna min-naħa tagħna issa mill-uffiċċju tagħna f'dawn il-jiem illi ġejjin se jkun tistennewix illi bil-fors tkun illum jew għada sewwa nagħtu ċans l-istess. Wara llum ikun hemm telefonati li mill-ewwel iseħħu. Nagħtu ċans il kulħadd jagħmel xogħlu. Imma f'dawn il-jiem li ġejjin imbagħad tirċievu email mill-uffiċċju tagħna illi fiha jkun ikkonfermat ir-reġistrazzjoni illi intom tkunu għamiltu illum, ma biex dik tkunu mbagħad siġillata tkunu intkom tridu tagħmlu il-ħlas via online system ukoll ġifi tidħol fil-links illi jkun provdut lilkom ma li tagħmel il-ħlas hemmhekk ikun issiġillat ir-reġistrazzjoni ikollok iċ-ċans tagħżel illi jew tibqa' fuq il-waiting list jew le wkoll fuq skejjel oħrajn illi inti tkun teġa' esprimejtu hekk qabel, f'dak il-każ jerġgħu jikkuntattjawk f'każ illi jkun hemm il-possibilità. Wara dik ma tirċievu l-ebda komunikat ieħor min-naħa tal-uffiċċju tagħna. L-komunikazzjoni l-oħra li jkun imiss tkun min-naħa tal-iskola li ħafna drabi jibgħatu għalikom lejn l-aħħar tas-sajf, mhux kulħadd fl-istess żminijiet, ġieli jkun hemm min jagħmel anke fil-bidu tas-sena skolastika, mhux kulħadd l-istess, biex jiltaqgħu magħkom u jarfukom bid-dettalji. Komunikazzjonijiet min-naħa tagħhom ovvjament dwar kotba, uniformijiet u hekk tirċievu żgur mhux forsi f'ħinu wkoll biex tilħqu tixtru l-affarijiet li hemm bżonn jinxtraw. Aħna min-naħa tagħna nitterminaw hawnhekk, nirringrazzja lin-notar Dr. Roberta Aquilina tal-paċenzja kollha dal-għodu nofs ta' nhar sħiħ nistennew dawn ir-reġistrazzjoni, nirringrazzja l-kollegi l-Filisjen li qegħda hawnhekk, il-Justin u Dillin illi qegħdin mill-aspett tekniku hawn fuq fil-viċin tagħna, faċċata mhux il-bot wisq ukoll nirringrazzja ħafna l-Annelies u l-Father Mark li qegħdin jieħdu ssieb jikkuntattjawkom u jikkoordinaw flimkien magħna. Nirringrazzja l-kollegi tagħna fis-Segretarjazzjoni Kattolika tax-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu biex jagħtu servizz lill-iskejjel, nirringrazzja l-kollegi tal-Kurja tal-Links illi jipprovdu lilkom, nirringrazzja lill-iskejjel tas-servizz li jagħtu lil-uliedna, nirringrazzja lilkom tal-ħin illi qattajtu magħkom u nawguralkom issa illi għandkom ukoll skola ġdida għal uliedkom. Il-komplement tal-jum it-tajjeb. Grazzi.